Bokka, ħaddum tipposa. Ejja, ħanibdew. Nilqawkom l-ora maħna għal-bejza għajna. Xtaħseb Bokka? Ejja, mela, għadin is-sitt episodju. Bitċajt mixiet. Ta' dħammu bajt għadna maqlajni ġifiri tajjeb ejja. Maqlajna xej, sissa kummenti tajbi qlajna, Issa, n-nies qed jinnotaw li qegħdin setup ieħor differenti, dejjem nipprovaw nimprovjaw. Mela, ħan nispjegalkom ta' malaj biex maħdux ħin. Mela, tafu li ġattilkom fil-podcast li għaddew li jiena biex inkun kontent, teknikament naqra antipatku. Ħan nagħmel naqra di. Eżatt. Għanna sponsor, l-sponsor tagħna sema minni fl-aħħar. Ejja. Tani di għaw xejda boost, mhux di għajtax ma laħas. Il-boost, dal-osta boost. Għara. Ilu, il-ossiġġimat jitlob għal-boost ta' xi ħaġa. Proset. Daqshekk. Homemade, thank you, Shrin. Thank you ħafna. Unek kalxi ċara l-lemon birek. Ma nibdewx. Le. Biex titfit sigaretti. Eżatt. Mela. Imma happy, issa happy. Kienna għestu tagħna, il-gest tagħna Parir. Parir, eżatt. Parir bomba, Tajjeb, aħna lekk insaqsukom isma' il-tuna idejat, nis li tixtiequ taraw hawnhekk. Pariri, lawna l-ħara ma jimpurtax, laqwa ħaġa kostruttiva. L-importanti, aħna kellna ħafna kommenti tajbin, imma kellna kommenti kostruttivi li ħadd biex bihom. Li kellna problema mis-sound, konna nafu li għandna problema mis-sound, u suppost illum. Tajjeb, taċwod niprofaw. Isma, illum maħna għanna l-flash, il-Pol. Tajjeb, kif aħna Pol? Korrejt, Tajjeb. Grazzi tal-istedina. Tajjeb, ħanaħlu l-leksija minn ħajtek illum, tajjeb. Isma, aħna kenna l-majks u kol pukka, neħħejna kollu xaxina ħan kollu nitċaqlaq. Dan kollu nitċaqlaq. Mamlu maħalqek, imxilaw, issa suppost. Fanzajna bil-wireless mics. Daqsik. Ġillu ma problema ta' sound nitċaqlu kem nitċaqlu napaw l-istess. Suppost. Nissa naraw. Paulino, fiż-żejt, fit-tajn, fit-trap, aħna, isma, ma tantx għandu bżonn introduzzjoni, però nafuh isma, dilettant kbir ta' trek, tal-enduro, tal-cross, tal-climb, insomma, ta' ħafna affarijiet. Isek il-pukka inti, tajjeb? Ma jemux dasek affarijiet. Għajdek tal-affarijiet petrolhead. Eżatt. Jemux dasek petrolhead kont. Issa ġejt electric head. Il-pukka jitħajjar għal-kollox. Kull ħagġa li jaraw tgħid. ħaġa li tiċċaqla. Naqsik, anka borza ta' twisties. Jirreversja naqra l-età u jerġa' ma jagħmel magħna. Ma fimni, ma l-pukka jidher żgħir, għadu żgħir, jidher hekk. Jidher, wejja, ma. 47, Paul. Ma tibdet titradiħ issa. Wejja. Tiegħi ħafna. Għax tiegħi jibdew jitilgħu wkoll, ġifieri isma' m'hemmx tagħmel. Il-bjudija hekk. Għaseba. Il-Paulino, moturi, kissirhom, irranġhom, tellaq bihom u isset jellimhom ukoll. Ukoll. Min fejn bdiet, Paul? Il-namer hekk tal-moturi. Mela. Bħal kulħadd ħadd il-ballun. Kont provajt ħafna sports, però kif ġiet rota f'idejja li ħadd ma rridux jixtru li rota qatt. Għax tweġġa. Minna ħadd ommi speċjalment għax periklu tweġġa da li għamil ta' rasi biex isni mhux nimpika ma nagħmel l-istatement. Naqra ribellużi. Kont immur bir-rota ta' sħabi. Id-dar. Għattela jekk mhux ħankisser tiegħi ħankisser ta' ħadd jew ħadd iġini għar. B'xi mod jew għamilna deal li nixtru lota, però li nuża fuq il-bankina fit-triq tagħna. All right. Għall-ewwel 5 minuti. Nkunx fittu l-ewwel ġimgħa kienet diġà format l-ewwel rampa u qed naqbeż bir-rampa fit-triq. U kien żmien differenti wkoll forsi ma kienx. Illum ovvjament karozza qabel kienet tgħaddi waħda kull nofsija. Illum tgħaddi kull 5 minuti forsi ma kienx daqshekk possibbli. Jien niftakarni fit-triq l-istess fuq il-bankina u nilab il-futbol ma' neighbor ta' fint konna manka naqra triq nabbużaw, però ma tantx kienu jgħaddu karozzi illum il-ġurnata differenti. Inkollhom l-istax. Meta konna għadni żgħir konna qogħdu nagħmlu minnu uħu tiegħi. Wieħed minnhom l-isponsor tagħna konna għadna żgħar flimkien. Isma' tissemmi l-isponsor, ara x'ġabidna. Ara naqa. Ara x'ġej wara le, ħanifsu naqrek ara.
Tajjeb. Iftaħlu għadik, għax dik interessanti Tajjeb. tidere. Hop. Loaded fries. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Konet ngħid, l-sponsor kienet minnhom konna nqogħdu narmaw il-kampijiet aħna fit-triq isna boloħ bil-kampijiet tal-plastik nilabu tal-Indjani u hekk. Imma biex tabdi kollha tagħmel hekk. Mhux hekk, mhux hekk. Għax jemmel bil. Ġifieri jemmissa il-ħin kollu qastieqa proprio. Mhux hekk ftit sekondi u l-Indjani tajruh mill-ewwel. Insomma, kompli Pawli. Bazzikament, namra bdiet minn. Indunajt li jena dik xaħġa ġiexroti kienet xaħġa għalija pa' speċi. Tik dik kif taqbad tgħid. ċertu adrenalina li issa eżempju jien bil-ballun kont pjaċir niġri. Speed kien involut ukoll minn dejjem intelqu. Dejjem intelqu, l-elementa ta' ġiri u hekk. U mbagħad ovvjament kollox beda jamalgama ma' xulxin, fim? Fuq żewġ roti. Fuq żewġ roti, borderi dana. Le, ma fimni, żmien ta' rota kien żmien sabiħ ukoll pa' speċi. U mbagħad mir-rota tibda isek Tara x'ħadd fittex. l-ewwel isu kuntatt ma' xi ħaġa bil-moturi kienet li jiena minn taslima u kont ninżel ħafna f'xatt taslima u bir-rota. Namlu l-kommedji tagħna ma bqajtx fi triq mbagħad inżel naqra. U niftakar niżel l-isfel, niżel l-isfel, kont qed nafas il-brejkiet u nqala li xaġa fil-brejk u nqala nħalli xaġa fir-rota. U waqaftem wieħed mekkanik hemmhekk, żmien kien mekkanik illum ma dilettant kbir tal-moturi kien jagħmel il-motocross ukoll. Waqaf tatlu smondek naqas paneru da, sekkajna u banna parla ta' paranajdlok. Xo kellu Coach Magazine star-roti ta' jom li u koll. U da minn ta' darba, kull darba li ninżel minn għafin kelmu. Muxek, ta' dik il-naqbon dik. U beda anki l-kuntat ta' xol tijaj li dak iżmin kien isu minn l-iskola li kont namel mekkanik fuq karozzi. Introduċini għal-mekkanik tal-moturi. Li ġobni. X'kien hemmela l-passjoni, tkun xaġa toġbok. Mhux hekk? U baqgħet għaddejja. Baqgħet għaddej fuq l-istess. Dak ix-shift li ntqajt ma' dan individu kif insellimlu minnaw, kien it-transition ukoll li dħalt fil-moturi wkoll. Tajjeb. Mela semmu naqas konserva. Mela xirredi ġibdenna l-attenzjoni u għandu raġun. Ibda. Kella jkeċċunna l-barra. Mela għandna l-Gordi Moto Center li joffrilna il-post il-ġdid issa wkoll bil-għax issa dawarna l-post kif għattilkom, imma xorta li ringrazzjaw il-Gordi mhux għandna l-Gordi Moto Center. Għandna l-options, lem, xorta l-istess post. Mela, għandna il-sign word li offrilna il-sign li jem wara Sul Pawla isu raġġira. Bid-dija b'kollox. U bil-kulur b'kollox. Bid-dija b'kollox. Homemade Malta, tajjeb tal-Coast 3D Printing, għara l-lum il-pukka, għadnilu n-noċċali għalli jara. Għaxet nares. Għax il-pukka jara dejjem minn n-noċċali, il-noċċali ma jarax. Ek jaħdem tajjeb. U għanna naqra keychain sissa, asma dak il-san kelmu kom naqqa fuqom u koll. Xan niktar Design Factory li għamlinna it-tops l-għanna fuqna, il-maggijiet. Għanna l-maggijiet, ekkara. Stickers, s-sena tutni il-Pawla ħajwaxħalom il-garax. Tajjeb. Għanna xi stickers u għanna minna xi t-shirts u koll. Reġa Nessa, Daniel, reġa, ma jridx jitgħallem. 7-11. 7-17. Le, taffiċ. Testi għajte. Isma, Daniel ta' 7-17 li ġabarna naqra tajjeb. Ġabarna, insomma, li ġabruni ħafna. Ġabarna ħafna. Il-biera kajtu l-video tal-biera. Daħna kellu xar daqseg, daqna minn nishtiq li kelli xar daqseg. Imma wara laqa xar kollox b'kuċċarina ġabarta ġifieri. Bil-Malti kont maħtar. Leġa ngħidilek. Wara Daniel imnalla. Imma negozjaw il-Daniel. Dejjem. Ġifieri kolkom bżonn 7-17. 7-17 Daniel. Go and fun li tina xnixorbu jibbustjana naqra bil-enerġija. Sergio, tajjeb. Jitina naqra. Il-Pawlino ma ħallux jixrob ħafna, ġdak diġa flesh, Eżguj, dak Pawlin flesh. Ma ġera go and fun. Sajjetta. U d-diber kien għanna sponsor ġdid. Nirringrazzjaw. Li orejnikom. Nirringrazzjaw il-Wayne.
Il-Dwayne, sorry, xivolek, il-Dwayne. Il-Dwayne minn Tiberger f'Gura u Valletta s-sawkol. Eżatt, eżatt. Li għandib ħaj offrinna xaħġa xin naqru. Tajjeb. Ma jtmux xaħġa xin naqru. Niklu. U biex nġu naqra iktar boċċi. Tajjeb. Nirringrazzjahu. Sorry, Paolino, ħankomplu. L-ewwel motor li kellek, tiftakar żgur għax kulħadd jiftakar l-ewwel motor li kellu. Tajlix tiwaj Le. Għax kull podcast minna, l-ewwel motor li kellu. ħafna. Tiwajs u Wheelies. Dik kienet L-ewwel ma ngħidx li kien tiegħi għax kien misluf. il-parrota. Eżatt. Parrota. L-ewwel mutur għandi memorji sbieħ għax l-ewwel wieħed kien Yamaha 80 bit-tank tal-krom. Kienu joħorġu bit-tank krom. L-naf YB laqqas kellu model tisem ieħor għax fuq l-antiki minix daqshekk da. Li naf żgur li kellu l-gerijiet bil-kontra. Għax kelli darba minnhom esperjenza Dalla kien to stroke. Dalla kien to stroke, insomma, però kien bil-klaċ. Għanna ġejt għal-Mike, Paul. Għax għandek jieħbet l-ek naqma zib, naħseb mbagħad wara. Tajjebek, ċar. Tajjeb, kompli. Tajjeb. Però tiegħi l-ewwel wieħed kien Kawasaki 125 KDX Scrambler. All right. Kien replika dera tiegħu isu ta' KX, mutur tal-Crossek. U mbagħad ovvjament għalkemm kien da xorta konna nagħmlu enduro bi. Konserejlek isma' dak kellu potenzjal mbagħad tajjeb biex kienu beda eżempju anke mbagħad l-armar, naqra silencer, to stroke u da fim. Ma dizgur mux ħatensijom. Mux hekk 100%. Dak kien mis-sezzjoni tal-motocross. U l-ewwel sports bike li kelli kien CBR 400. Alright. Forsi tal-ewwel importati minn Ġapan. Alright. Kien imnalla dik l-età ikollok motor żgħir. Mux hekk. Fimni xorta CBR 400 fimni. Imma ovvjament għalkemm dak iż-żmien il-liċenzja stajt tixtri li trid. Jiena xorta dejjem mort inħobb nitla gradwalment. Mhux hekk. Il għaliex, ovvjament inti l-esperjenza ma jkollokx il-limiti tiegħek kun għadek ma tafhomx u b'dan miskin. Huwa tajjeb ħafna fil-verità x'emmin li bum jara kbir mill-ewwel. Illum mhux possibbli. U int ma tkunx matul biżejjed. Ekku, il-verità diki. Illum mhux possibbli għax illum il-liċenzji li jiet il-perkors ta' żmien. Dak iż-żmien tista' però xorta jiena deċidejt li kolli dak il-mutur. Kont smart. U dik il-gost għax mutur kbir hemm limitu x'tista' toħroġ minnu fit-toroq. Ma mutur żgħir tkun qareb hekk taf kif tieħu pjaċir iktar tisfruttah. U anke l-mamin. Kien ibeżżaħ iktar il-Kawasaki l-125. Għax kien ikbar. Gustaħ il-CBR. Tajjeb. Nafuk, ovvjament, bħala bniedem passjoni għal cross, enduro, ovvjament, trekk ukoll. Xi tgħidilna fuq daw it-tliet kategoriji differenti, m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin, ma nixtieqx insaqsih jiena. Ma kull disciplina ta' sport. Eżatt, aħna bħekju kellna itzi. Hektar ix-xifti enduro, mhux hekk, eżatt. Kellna l-Gordon. Da kollox, kisser kollox. Eżatt. Mbagħad kellna l-Alan. Isu fuq it-triq biss. Sewa. Iġi inti isek missiet, it-tlieta l-huma. X'tajdilna fuq? Mhux ħansaqsik li ma tippreferi, għax forsi nġibek darek mal-ħajt. Forsi passjoni fit-tlieta li huma. Nemmen li t-tlieta li huma fihom dik l-adrenalina u l-gost. Il-fatt li hemm l-speed. Kif għatlek anke minn żgħir niġri dejjem speed illum għax l-età tibda tħossa da, però xort hemm minħossni li għandi dik il-grinta fin. Però f'kollox jidħol l-speed. X'inhu possibbli tagħmel hawn? Illum ġew iktar diffiċli affarijiet ma dak iż-żmien naqra enduro kienet iktar dik il-libertà feċi tista' tagħmel. Dik dejjem ngħid ma naqbdux fuq dik. Suġġett naqra antipatku. Antipatku, imma it is what it is. Li hemm blajnieħ m'hemmx tagħmel dik il-kelma. Ma nħażi wieħed it-tajjeb. Ejja, dik dejjem. Dak iż-żmien kont wieħed naħseb nistgħin mill-pionieri ta' żmien l-scooters bdew deħlin l-scooters. U minn scooter u ġet ċaħġa triq kienu minn naqqas biss jaħmelhom jippreferi motor tal-fardar mill-scooter għax automatik. Imma jien rajt l-aspett pożittiv tiegħu u badna nkunu grupp li b'mixxej konna nkunu lejħa l-far u hekk nistgħu norganizzaw event u nagħmlu tiġrijiet tagħhom u mbagħad spiċċajna narmawhom u warret ħanna ferja oħra
Fimt li L-nies ma kienux joġbuhom u kellhom potenzjal. ġo spazju li motor kbir tnaqqas taħt toħlom li stassuq it-tella bihom konna ntelqu. Eżatt. Għax ma zaħira. Tarmon bix-xejt, fimt Eżatt, dak it-tip. Allora, mbagħad beda isu dak allora dejna shift mill-enduro għal circuit racing. Mhux hekk? Minn dawk mbagħad bdejna Malta xorta kontepa, circuit racing. bil-motorizzar, mbagħad Motorizzar. dak iż-żmien ukoll ma nafx forsi min jiftakarhom, konna nsuqu bil-motur il-kbar ukoll. Konna nġibu permess ġewwa ħalfar, ma kienx diffiċli permessi bħallu, u ġo fil-parti ta' wara tal-kwarta mira, hemmhekk kienu jtuna l-permess huma stess, konna ntelqu b'moturi 1000. Believe it or not. Konna nagħmlu trek naqra bit-tajers da, u konna nagħmlu events bordieri sa' moturi 1000. U mbagħad minn hemm bdiet ta' barra l-propja, fim, li bdaw kit-tip ta' moturi għad nissa wasal iż-żmien li bdew nitilgħu barra. Sqallija kien hemm perguża dak iż-żmien bħala circuit u bdejna kampjonati, track days, l-lum għal-grazzja tal-la, għaw ħafna iktar interessati u baqgħet għaddejja di xi ħaġa. Erġajna qlibna mill-motocross. Eżatt. Però isma' jiena ma' Paul ġieli mort enduro, ovvjament. Paul level u jiena level. Imma mhux hekk, għax Pawlu clean u jaf x'inhu jagħmel, tajjeb. Ma' żmien ġibna l-esperjenza tgħidejja nġbart naqra, ġifieri isma' kenna sitwazzjonijiet. Anka Malta ma ninsieqgħu naħseb laqas inti bdejna nsemmu l-enduro, kelli sitwazzjoni pjuttost kera, però mhux ħan nidħol f'dettall. U le, da fil-verità, kif qed inti mal-ħażin jeħel it-tajjeb. Apparentement kien hemm xi grupp kienu qed iqażżuha naqra. U aħna kon il-grupp tagħna dejjem żgħir, 2-3 minn nies dejjem hekk. U nirrispettaw kollox, ġifieri isma' jekk hemm malqa mhux ħadd tgħaddi minn ġo fiha. Taf inti jekk hemm proprjetà privata, le, għax inkun jien l-istess nagħmel. Però kien hemm persuna partikolari kienet xi pulizija tissegwi dawn u nsertajna li jiena Paul u kien hemm xi ħadd ieħor ħriġna dak il-ħin fit-triq għamilna s-session tagħna u da ġie jiġri insomma warajn eċetera u kienet esperjenza traumatizzanti. Ma insomma nifqu però dik il-ħaġa tal-enduro jien kienet it-tieni kont inkun looking forward gost esaġerat. Ma konniex nagħmlu ħsara u mmorru letteralment napprezzaw is-surroundings ta' madwarna. Il-ftit li kien fadlinna. Neħe, u dik hija weġġa, ġifieri nitkellem fuq u ngħid Madonna. Jien nista' ngħid li bis-saħħa tal-enduro skoprejt Malta oħra. L-inħoss li ħafna nies qas biss jafu bija. Le u jgħidulek in-nies fejn tista' tmur Malta. L-importanti kien hemm ħafna. L-importanti huwa rispett lejn ħadd. Li ovvjament ma nagħtix torta xi nara iż-żewġ naħat. Hemm min qażiża bħal kollox taf inti però mal-ħażin dejjem jeħel it-tajjeb. Dik dejjem. U hemm il-fattur ukoll li ħafna mill-problemi li qed ikunaw daw l-istress mentali dal-ħafna programmi. Huwa waħda mis-soluzzjonijiet għal ċertu tip ta' nies. Inti ħin rekreattiv ma tistax tobbliga jagħmel oġġett jekk jħobbu xi ħaġa. Eżatt. Sib kompromess. U tieħna kien naqa' libertà li jista' jipprattika dak ix-xi ħaġa. Ħalli hu naħlif konkos, ma' xejn. Kull ma jgħaddi żmien. Aħna qed nitkellmu perkors ta' 30 sena ta' isiru dawn l-affarijiet, wara jista' nara d-differenza. Illum il-ġurnata saret iżjed diffiċli. Però jien ninnota ħaġa oħra wkoll ta' li ċertu sport mhux qed ngħid ħażin inkun dilettant kbir esaġerat tal-futbol. Mbagħad ma' żmien tajt. Ix-xift jgħid għax l-ewwel nibdew futbol aħna bot muturi. Malta Però nemmen li Madonna, għanna potenzjal kbir fil-motorsports. Eżatt. U memx dak l-input, memx dak l-investiment, ħanejdu hekk. Namlu investiment fuq sports oħrajn tajjeb, well and good, pero ma jkunx hemm riżultati. Ma ninvestux f'dan l-isport, pero jkun hemm ir-riżultati. Nara naqra kontradittorja l-biċċa biex inkunu onesti, ma nafx taqbilx miegħi. Kif tkellimt fuq qasam il-programm jaf naslu għal dik id-diskussjoni. Orrajt, tajjeb. Nista' naqsam magħkom minn xi qed ngħaddi. Smajt, u inti tista' tikkonferma l wkoll. Għala kemm aħna jien kif qaluli ċertu ħbieb tiegħek. Vera it-trek li tissir li la tajt ħaġejja, mhux tajba l-moturi, hija l-kolozzi biss. Nippreferi ma nikkummentax, onestament ngħidlek għax hija
topic sensitive ħafna għalija ħdimt u għadni naħdem ħafna fuq daw l-affarijiet. Għaxin li mux tajba l-moturi jagħmluha u tajba l-kolozzi biss. Meta qisu l-ewwel ma bdew jibbuttaw biex issir trek hija daw id-dilettanti li mhux dilettanti tal. Għanajdu hekk ta' kollox. Mhux dilettanti. Tipprova tiswitch biex inti. Tas-superbike imma huma bdew jippuxxjaw biex jagħmluhom trek biex ma jgħodux il-coast road. Allura ħannaqtaw il-Pawlu minna x'forsi mhux tajjeb. Jien l-unika ħaġa li ngħid nixtieq ikun hemm iktar trasparenza. Mhux hekk. U l-widen fuq minnu involuv daw l-affarijiet jagħtuh naqra iżjed biex igawdi ħafna aktar kulħadd. Mhux hekk, eżatt. Meta xi ħadd jagħmel xi ħaġa b'passjoni u letteralment minn qalbu. Għax daw kulħadd in-nies tal-hom, pereżempju jmut wieħed alla ħares qatt meta jmut wieħed fil-coast road. Tu għax dat kessa hekk. Imma dal passjoni tiegħu bil-mutur. Nemmen li mhix trek jien biex nkun onest ukoll tajjeb. Imma Fej jiżvoga. Suġġett suġġett sensittiv. Grey area ħafna. Saluta huwa perikolu. Ħan nitkellem fuq l-esperjenza tiegħi fuq dal-aspett. Jien kont persuna li l-speed minn dejjem huwa ġo fija nħu pjaċir sewwa. Irrealizzajt jiena xirrid jiena kont fortunat li stajt ta' 20 sena żamel l-ewwel safra tiegħi bil-mutur. Sewwa bis-CBR il-400 semmejtlek. Imma se ngħidu Pawl. Mamma mia. Kelli hekk jew bil-mappa kont. Le bil-mappa. Bil-mappa. Mappa ikbar Naf li kelli 20 sena għandi 48 illum, 49 sorry għax salatu. Nixtieq għandi dik is-sena. Imma insomma. U jien meta sefir il-motur, dak iżmin qas kelli sut, ma kellix ġakketta tal-mulej kon ngħidel għax iso jgħidu ditek bermijak. Li bażikament kellha ġiex naħat, issa telbisek, issa telbisek. Imma l-iktar waħda kienet tiġini tajt hekk fomda u tiflaħ dik in-naqqa speed, ma toqgħodx perper insomma, u sefirna grupp konna ta' erba'. Intlifna ma nafx kemm imma insomma. Però jiena fit-triq hemmhekk fit-triq immaġina 400 titlajna sal-Iżvizzera mal-ewwel Immaġina triq ta' Ruma ngħidlek triq wiesa ma ħseb xi jgħid lejn u ma tispiċċa qatt. Dal-400 kont nieħu qatan meta nfaqqaw id-nejja x'inti l-altitudes differenti. Meta nfaqqaw id-nejja nirrealizza kemm qed jirrevja l-mar bda smaħħat werza għax meta ikollok isu mhux air pockets imma meta jinsaddewlek id-nejk. Ħossu normali. Imma kif nfaqqaw id-nejk ma dun fil-magna tkun qiegħda malwa. Imma insomma. Imma rrealizzajt li eżempju fejn nibda nara tabelli 60 u hekk fil-motorway xorta jkollhom jien iktar qisni ġejja kantoniera interessanti. Ħanoħodha b'ċertu il-speed. U bekkat lek lucky li jena bejt 400, għax forsi tkun more than 1000. Ma jkollok l-esperienza. Imma mbagħad n-nduna jiena posti fil-fatt waqt l-ewwel safra jiena għamilt mezz li l-ewwel li ikolli jumej jew ġurnata ġo trek kont mort Imola wkoll. Ta' 20 sena kont mort Imola bil-mutur tiegħi, żarmajtlu kollox u dħalt fi trek. Għax imbagħad f'parti mit-traġitt kien waqafni xi sut għax ma kienux ħajħalluni. Ġakketta pes ma tantx kelli posta miskina għamlet l-ultimatu ħallejta Firenze warajja biex ma noqgħodx inġorra miegħi ta' xejn. U ġejt automen għax dak iż-żmien kontx niftakar x'tajt libsa Dainese nista' ngħid hawnhekk. U kienet bil-highlighter aħmar dak iż-żmien kien hemm automen kien qalu li isek automen. Jarawk minna. Hemm automen safe, iktar safe, tajjeb. U bdiet l-esperjenza tas-serkis imbagħad. Tas-serkis minn hemmhekk. Ngħidu 20 sen ilu. Jien kelli 20. Għandi 49 issa. Ġifiet ngħidu. Il-balċ x'toqgħod tħares lejja. Ma jkollix 29 years. Ma jkollix abtet noqgħod nagħmel is-somom bħalissa wara ġur. Għandi, ma rridx neħħes li rrid naqpa relax jiena bħalissa. Naħseb tal-bidu li Circuit racing. Circuit li anke tlajt u vjaġġajt bil-mappa. Probabbli ta'. Ismin ma tantx kienu jitilgħu. Għaliex darba minnhom għallina tlajt bil-lambretta. Ikbar minni sew. Alla jbierek, issa ma nafx fejn marem għallina sifir bil-lambretta tiegħi. Ma jaqtax, ma kienx jaqta' qalbu mhux hekk. Ma tantx tismanka klijenti tagħna u ħbieb. Ma jidhirx pempina għax it-trend jisa bdiet tiġi bil-mod mbagħad bħal kollox. Għandna ħin nirrakkonta biċċa żgħira, wardili minn X'taħseb Redimer? Minn għal-ħin. Għandna ħin jirrakkonta. Ejja inti flash, tista' tagħmilha. Biżna, mela ħanifqu għal break, nkomplu ħajspjegalna xi. Tajjeb, tajjeb. Tiena storja tajba.
Mela, eġen ħanna wara l-break. Mela, faqqajna xi ħaġa, waqqajna fuqna. Waqqajna fuqna. Il-pizza kienet tal-ġen, eh? Tal-ġen dwejne, proset, patina l-ikel ħalli il-kurra, il-flok jiġi fuq iż-żokra. Eżatt, ħankun sexy. Pulit. Bil-blej. Issa ngħid il-denji. Għajt il-denji. Mela, inkomlu ma' Pawlu. Kont ħatejdilna storja ħafifa kif dak iż-żmien kontu tirranġaw bil-mappa fejn ħatmorru. Konna ngħidu fuq il-mappa eżatt, waħda mill-esperjenzi li kellna, bażikament is-sistema kienet li peress li fil-motorway mhix problema ma xien taqbad f'dawn il-muntani. Essessi suwek. Konna nikbu l-ismijiet tal-villaġġi minn fejn għaddu kont niktibhom naqbar, nagħmilhom fuq it-tank biex waqgħod inħares lejn il-mappa jien. Niftaħha meta nifqu biss ma speċi. Kemm nikkonferma. Għax il-pajizi jien kif jaf Smijiet jinseħ mill-ewwel anke jekk jaraħ x'niżżada sul nesir. Plus li neħħi nuċċali hemmhekk vantaġġ għax qed jara sew fuq it-tank, però x'kien jagħmel hekk tal-bot. M'għandek Dak iż-żmien ma kellix kif tipprova, ma llum bil-kontra tiegħu il-viċin ma narax, ma mill-bot għadna tjat alla s'issa nistgħu neqilbu s-setup you know int. Li tkunu flimkien. Tim tara l-mappa u nara Eżatt, teamwork. Kif qed ngħidu, bażikament tagħmel ir-rotta u tmur dal-postijiet u da. Il-problema l-oħra kienet li peress ma kenniex GPS, ma kenniex mobile, ma kenna xejn dak iż-żmien, jiena dak iż-żmien hekk ta' mappa, konna ddeċidejna li nħallu telefon number wieħed insertat parent u ta' wieħed minna. Base. Mala base. Biex aħna kollha nċemplu hemm minn fejn jifqu ġo konna nixxu l-kard, sakru? Eżatt. Morru il-telefon box. Eżatt. Imma di miskina bella ħnija. Mhux ovvja, ġennin. Da bażikament safra ta' forsi ġimgħa. Kull jum dor ċaħat għalih. Da il-biċċa kienet hekk li inti tipprova tkun kemm jista' jkun tiftihom kif ħassu. Kan ngħidulhom isma' janaqbdu mill-140 għax il-motor tiegħek 400, oħrajn kienu 600, limitat kemm ħadd tagħmel cruising speed. 160 l-iktar. U jixtaqbess xaħa karozza tajt it-tihdek il-naqra li fadallu. Imma dik bnidem jiġi bori, monoto jgħidlek ismu ħanċabċapilu. Ovvjament, il-tir kien li jekk ħajċabċapilu ħajbqa fuq l-istess triq, u mbagħad aħna. U dak il-ma kienawx intelkom li żdajd li xejn. Jitlaqna fuq l-qiegħed qudiemna, u mbagħad joqgħod jitfa' fil-ġemp, joqgħod isuq bil-mod u aħna nilħuh. Imma l-problema kienet tiġri li meta kien isuq bil-mod, ġili jinsuq bil-mod ħafna, jew nafsu fit-tul u nħab minn bedu. Taqbżek trakk, tkun għadek fuq il-lejn tan-nofs. Aħna d-dejn bi-speed biex nipraqżu tak. U f'dak il-ħin li ju jkun ġewwa tatrak u aħna nkunu qed naqbżu tak, dak il-ħin ma nkunux qed naraw li qiegħed. U niġu qudiemu minna li qegħdin. Warajk. Dak jisuq bil-mod. Issa, ix-xorti tajlek biex tkun għand li jkun għaddej jkun hemm pompa tal-petrol jagħti titwila jara nix. Imma jekk jaqbiżna mbagħad. U mbagħad iċċemplu din-mara. Mbagħad kif jittardjaw fit-triq ma nintaqgħux. Da dejjem motorways qed ngħidu fl-SS is-suq flimkien. Hekk ma mbagħad nibdew bit-telefon isma' aħna qegħdin hekk u biss ibna mmorru dal-post. Jew tiġina sajjeb li imma qiegħed it-tali post mhux tħajjilħaq ta' allura wieħed nieqes. Mbagħad nintaqgħu l-għada, niftehmu biex nintaqgħu. Affarijiet qastajdhom illum fim għax illum bil-ħin. U llum ħanibqgħu flimkien. Titilqu wieħed qabad exit. Ejd li fejħat intaqaw mbagħad. Jiena s-suġġerimenti għaj dejjem anke meta jieħdu pariri minn għandi, dejjem s-suġġeriment li meta jagħmel jaqqat traġiet persuna ma' sħabu, jaraw li jkunu tal-istess stil, fesso poco l-istess moturi u għandhom l-istess passjoni ta' ritmu, fim. Xekku kollok wieħed grintu jiġri tisuq ida u jkun hemm min dejjem bil-mod, da ħajkollhom naqra clashes fis-sens biex jiftehmu tar-ritmu, fim. Dik importanti li tara ma' min sejjer ħalli tkun kom. Jiena kif dejjem ngħid kemm il-kurra xil-kull issa bdejna nsifru flimkien bil-moturi qabel ma konniex. Jiena qatlu, kurra jiena joġobni l-avventura, ġbir mu speed, jiena mur l-SS nuqot nara l-montani, nuqot nara xmajjar, nuħu ritratti, relax, mux motorway. Issa kurra kien, li naħob l-speed, nejda ma najdis speċin, ma nitilawx minn. Mux hekk, eżatt. U ma speċin, u ma seħu pjaċin, mux hekk. Mux, inti kif inti tittamel li tkun l-istess
l-istess. Tidħol lajja, l-ġurnata tkun twila, iktar ma tkun l-istess fema, iżjed għandek ċans tkun komdu. Iżjed ma jkun hemm streċjati r-ritmu tal-individwu, mbagħad tidħol lajja, jitlu fem pa' speċi. Ġrat li jekk xort, u kif qed jgħidu. Nerġa' nsemmi l-ero, għalli toċi semmini tituħu permezz, imma nerġa' nsemmik ero. Sifirna darba samna l-Italja, bil-intercom, bil-GPS, un tlifna xorta. Tajjeb. Bil-intercom u bil-GPS, un tlifna. Il-tort. Mimma xurxin. Mimma xurxin it-tlifna, le min it-tlifna, mimma xurxin. Il-tort. U għadija. Le, musan semmi ta' min, għax forse ma' speċiri nsemmi n-nis. Ta' minn il-tort. Sija sħiħa najdilom, namillom biex li ħanħol petrol nħal petrol, għax ma kellix fuel. Ma tawx kasi. Ma kalkulawx. Ma kalkulawniex. Jiena tħarġu l-pompom u baqgħod dejjem jum. Daqsik. Jow fuel, jow naqaf nofsa trija. Le, għax bil-forsi naqaf għal-fuel. M'għandekx. Mhux hekk. Jiena ħanaqaf xorta fit-triq u ħajkun hemm problema ikbar. Mhux hekk. Għat ma naqaf għal-fuel. Xum u baqgħod dejjem. Ero l-ewwel wieħed. Tajjeb. Prosa, bażerek, ero. U mbagħad kif qed jgħid Pawlu kien hemm lajja, kien hemm tkun qabel ġuħ, naqra belaċ, u mbagħad tintaqa' magħhom, mbagħad tibda tissupervi, tibda kollok naqalba tiber. Tajjeb, mela għalek miegħi m'għandekx problemi. Ma l-kurra Kollox all right. Kollox ok. Mura niklu kurra ejja. Mura kafe ejja. Ejja. Kollox ejja. Mela, la tistressija fuq affarietek. Imma insomma. Eżatt. Paul, aħna kellna l-Gordon, il-podcast ta' qabel, tajjeb. Dak. Le, mhux ta' qablu. Ta' qablu. Kull vettura li kellu, karozzi, moturi, kisser kollox, tajjeb. Int kemm il-motur kissirt. Però inti kellek vantaġġ. Għax inti jekk kissirtu sewwejtu. Il-karattru tiegħi u persuna li tkissir idejjaqni, pjuttost inħobb sewwi, u nieħossib insewwi, jew anke nakkwista li nkisser biex nirranġaħ. Eżempju, karriera ta' żmien, ismani, flus dejjem problema fil-motorsport. Karriera ta' żmien li nixtri moturi li għattri ikunu maħbutin u da, nirranġhom biex niżomm mas-serkit, nużomm jien personali, vordir it-tiswiet li jsiru, nittestjom jiena. Biex ma nkunx qed insewwi xi ħaġa u ħanti għall-ħadd. Ovvjament, imbagħad il-motor jiġi jiġri sew, joħorġu l-ħinijiet mustaċċuni, nieħu pjaċir ngħid ikollok sodisfazzjon doppju triplu. Eżatt, għax mhux tgħid isma' motur tajjeb, da ma kienx motur, però tajjeb u mhux tal-liġ tajjeb. Mhux qed ngħid ma kellix waqgħat tfisser U li ma Però l-waqgħat li kelli dejjem waqgħat kissirt eżin ippuxjajt magna to the limit u kissirt lem, kissirt la. Dejjem. Kont salvaġġ ħanejdu hekk. Għandek l-isport, insa l-trek, għax trek kisser. Ma iktar nimmaġina jintrek fl-enduro hekk kisser moturi, jew le? Le, ta'. Sakemm ma jkunx għandi, tajjeb. Mhux biex nonfoħ li l-nifsi da, ma ninnota li ħafna jiffollowjaw fejn kun għaddejjin għax nsuq metodu kemm jista' jkun ma nkissirx ma weġġax. Dejjem ħdimt minn dejjem hekk, ħdimt bis-save margin jiena. Anki eżempju hemm trek ġewwa Sqallija serkiet qed ngħid, ġast biex nagħti eżempju Pergusa. Pergusa hija ta' żmien is-60s, diri trek antika. Ħafna jinterpretawha bħala trek perikoluża immens għax il-guardrails mhumiex il-bot. Fimt, u isa ovata hekk, isa ddur mid-dur mal-lejk, bażikament. U hemm postijiet tella 270 kilometru, hemm kantonieri ddurhom bil-200, u rano ferja jelimita. Bħal dik it-trek, eżempju, jien kont nipprova nieħu linja partikolari, linja meta ngħidu race line, dejjem bit-target li għandi safe margin li tawwal tal-argument 20 metru jekk asnaqa. Il-linja li ħadd. Naf li forsi it's not the perfect line, però nipprova dak huwa u l-enduro l-istess, l-enduro naf li qed insuq fast. Però dejjem insib li il-fast huwa l-komdu tiegħi. Alright. Ovvjament ta' tkun konsistenti jekk jiġu għafhem dawk li jkunu għandu flimkien isuqu warajja biex kemm jista' jkun nevitalhom. Anke eżempju ġej ġo instant għandek biċċa blad, biċċa żliq u da inti ssib l-aħjar rotta. Dik esperjenza tiegħu. L-istess bir-rota ma kont nagħmlu downhills u hekk. Grupp ta' nies għat jaqbid mill-linja tiegħi biex kemm jista' jkun. Allora evitajt. Qed nisma' l-Pawlu
kemm matur fis-sewqan. Bil-fors. Imma kien għadu jżar ukoll, ġifieri. Ma esperjenza kif qed jgħidlek dejjem Matur is-sotu ħammor. Immur lura kif konnet nitkellmu il-fatt li jiena tlajt ta' 20 sena bil-motor overland. U f'dik il-vaganza jiena realizzajt irrid. Il-għaliex sakemm tlajt l-naħata fuq tal-Italja. Dejt nħu pieċir dawk it-toroq ktar ma jitgripja ġo xita jqabbat iżjed minn hawn il-motor. Imma mbagħad kien ċertat ukoll li għażilt nagħmel track day jiena. L-ewwel safra tiegħi daħħalt kemm stajt. Mort nagħmel track day, kont waħdi wkoll il għaliex sħabi xtaqgħu jmorru posti ieħor f'dis. Tom jiena ħan il-larga naqra f'spieċi. U imma mekk irrealizzajt li serkit, l-ewwel serkit ta' ħajti ġo Imola nċertat mal-ewwel trek ta' ċertu prestiġju speċi da l-għani sliders kelli sut la kien nejna sliders Laqqas kont naf kif għandi noqgħod pożizzjoni imma l-fatt ta' speed ta' njedrija. U nżilt l-isfel minn hemm 20 sena b'target jiena li dak irrid nagħmel. Sewwa, qed li tkellek Jiena naf li r-riski li nistgħu nieħdu fit-toroq mhumiex worth it. Mentri ġo serkit inti s-suq 4 darbiet, 5 darbiet, 6 darbiet iżjed mill-suq fi triq. Imma inti qiegħed iktar safe. Id-destin il-bambin biss jafu, ħadd ma jafu, dir jista' jinqala kollox kullimkien. Imma inti qed tagħmel l-elmu tiegħek li l-passjoni l għandek tuħu ħsiebha. Viżjoni li jien nixtrieq, il-motor kemm jista' jkun ngawdih. Kemm nista' possibbli. Għaliex hekk jiena nagħmel xi f'mossa ħażina u nkun ġibt il-problema bidejja u noqgħod nara biss ħadd ieħor isuq motor għax ma nkunx nista' nsuq. Fl-aħħar mill-aħħar it-tort ikun tiegħek ħanejdu hekk ħadd riskju ekstra għal xejn. L-età bħalissa ma tajnekx għax il-maturar, il-familja, iġibek iktar defensiv, tkun diġa defensiv. Għax taf li għandek xtitlef. Tista' tiġi paranoja sa ċertu punt. Imma jekk toqgħod taħseb, da kollox, ta' eżempju anke il-ħadd inkunu bil-muturi. U tiddur dawn jekk toqgħod taħseb li ħadd tista' tiġi. Dik kollox. Inti tmur trek u toqgħod taħseb li għandek it-tfal. Irid ikun hemm bilanċ f'kollox, f'kollox. U riski żejda ma toħodhomx, jien at least qatt ma noħodhom il-għalax. Inti mhux wer. Le jien sejf issa forsi għax naqra paranoidu wkoll. Però naf li għandi x'nitlef għala jekk inħu pjaċir qed indur dawra, qed nieħu pjaċir. Biżejjed għalija m'għandix għalfejn nitqażżess. Dik naqbel miegħek u dan li eżattu għalli inti tiddur ħażinek, għalli tidbenda xaħat, musan semmi min, għalli t-dibendja, għatlu jina komdu għek. Dort, hija. Jina, jemmek il-safe zone tijaj. Nieħu suġġerimenti, pero, jek mentix komdu. Mux suppost, inti mux suppost, jina dort, bħalma dort inti, bin as periklu mill-li taħsib. Imma jina dak il-safe zone tijaj, jek jien ħad pjaċir, ekkatlu, jien ħad pjaċir, bija li dort jek u ħad pjaċir, bizzet. Eżatt. Mux għalfejn it-kaxkar biex nobġi, inti ħejs għun it-ħod pjaċir t-kaxkar biex. L-esperjenza tiġi ċertu ta' sewqan tiġi f'post apposta għal dawk l-affarijiet. Illa inti sakemm ma tasalx fil-limit li taqa', il-limit qatt ma tafu. Sewwa. Però li taqa' tifhem ukoll il-fattur kemm iddum biex tieqaf. Li dik ħafna min-nies ma jikkalkulawix. Da bħal meta inti l-iktar problema ta' motor kbir, l-speed tiegħu tnaqqas l-speed, jiġri u jibbrejkja għandhom brejkijiet ta' naqqa, imma biex tieqaf sobtu dik il-problema. Tislowja. Biex tieqaf. Issa jekk inti ġejt f'punt li tislowja, imma jekk daw ġejt f'punt li tittieqaf, daqqa li qed tkun ħafadallek 40. Mhux hekk. Ħadd tiġi daqqa 40 ġo xi ħaġa, ħadd fint. U għandu dil-problema li dimer bħalissa. Daqshekk xifnieh. Jiena smajt li inti għandek il-brejkiet bħalissa diżastru tal-motur. Mux tiwaqqaf. Ta' sajj. Tal-kbir. Ma dik għax bidu upgrade. Ejja, mux għalek ngħid lek. Upgrade għamlu performance. Jaqgħu għandek xi ħaġa xi tbielu. Li għalina li għandu għamel performance pack. U l-brejkiet ma perfej magħhom. Le, kollox irid jiġi bilanċjat, redimer, ġax. Ovvja, le, għajt il-verità, tox tista. Bħuġ bila, bo. Naqbdu naqra ritratti? Ija, naqbdu naqra. Ħanuħdu klura naqra fl-infanzja, u nitilaw minn hemm. Ħanurhomlu minn nies ukoll. Mela, ħantellawhom ukoll. Hawnhekk għandna Paul
Jiena lija Orju l-untix ma nistax BMX. Jaj, semmi li, iwa. Tajjeb, u plus li peress li batomna ħajkun jaf li mumma, u mux qed jarom għalli xorta minnhom. Le, narom. Mill-bot Għaxet il-bot. Mela l-bot orrajt, tajjeb. Hawnhekk. Qed nara d-daqqa ta' sninu fil-fatt. Sharp, Mela jien għandu problema, laqas li l-mot nara. Mek naħseb fil-bidu meta kont qed nisma' bdejt bir-rota, naħseb ir-rota kienet tiegħek hemmhekk. Ir-roti għaj, le dik tiegħek. Tiegħek kienet dik. Hemmhekk anke beda negozju ta' partit. Eżatt, aħna nirrakkontaw kien naqra niftakar episodju ċar darba minnhom kelli bieħ ta' handlebar. Rridu wieħed saħħa jien kelli target ta' handlebar ieħor. Dak iż-żmien konna nordnaw fuq magazzin. Kont inqabbad il-ħabib tiegħi għax missieru kellu l-viża għax bil-poster order mill-Amerika ma jasal qatt. U konna nordnaw affarijiet hekk u biex ma nitlifx il-beħ tiegħu da bat lassa ta' xkupa. Abbatta minn flok il-ħandel qabbet u da unżib minn Pembroke sa taslima biha tal-ħares nuħu toqba u jinqasamli. Għax nibla da. Kebab kien jiġi. No, mhux fuq l-int, ma kienx internet. Magazine. Tixxi magazine niftakar kien ir-Ride magazine tal-BMX niftakar u Amerikan kien u mbagħad ikollok xina indirizzi jekk. Dawwal konna nibatulhom jew xi fax dak iż-żmien nifnibgħu xi fax. Ara kemm kienet komplikata, Għas kelli fax vordi anki pitra poster order u da konna diriet insemmu. Dili xkupa ridet isservi. Beda serve fil-li, qed ilu li beda li Rajt ġenerazzjoni. Ra kambjament kbira, ġifieri. Anka n-nies. Min old school għal xi ħaġa moderna llum. Jixtru minn barra ftit nies kienu kien beda l-internet kulħadd jixtri l-parts. Mhux hekk għax kienet iktar aċċessibbli. Faċli. Gordon ta' qablek hekk beda wkoll hekk l-istess jibgħat litri kien għalem. Mhux hekk, eżatt. Wieħed mill-pjuniera naħseb. Eżatt. Wieħed mill-pjuniera. Oġbitni diri, oġbitni. Xtaqt fittix tiktar fil-dashboard kont insibu, dak kan ritratti għaw. Xi darba narijolkom. Għeddu responsabli u kemmu matur fil-libri xkupa. Kien għadu zaħir. Issa, jekk li xkupa kienet naqa gravi ħanajdu hekk, ma nafx tgħidilna fuq dar ritratt. Il-Paulino kien imur jom hekk taslima. Bir-rota. Abżal baħar normali ma tantx kienet tissodisfani. L-iktar ġrajja ta' dak it-tip ta' ritratt hija dik ir-rampa li qed naqbżu minnha x'kienet ilha ma ngħidlekx ċappanja konna nġorruha fuq xi skateboards min-naħa l-oħra taslima. Where there's a will, there's a way. Kif konna nikkapparraw dak il-pontun qiegħed fejn il-Plaza Hotel żemm wieħed tawwali. Kif kun nizlu dik ir-rampa problema man nies kulħadd għax ħadd iġi. Però nemmen li xinu spectators imbagħad kienu jikkomplejnew, però mbagħad kienu jgħidu ħanna raw x'ħajjiġi. Dik bażikament il-highlight tagħha kienet kien jiġi iktar minn darba ċertu wieħed Simon Tabron kien X Games competitor fuq il-halfpipe, kien għordi da Ingliż u jgħix minn fuq daw l-affarijiet tal-ex competitions u hekk. U kellu kuntatt tajjeb ma' Malta għordi kien min jħossibna John Zammir kien ġibu regolari. U konna nagħmlu shows. U ovvjament konna nagħmlu dir-rampa u da beda l-backflip. Ovvjament da kif ġi għamennilu dak is-setup għalli Ingliż ġol baħar ta' Malta, rampa bħal dik. Perfett. Rota mhux tiegħu għal disajt jagħmel f'mirin. Qabad jagħmilna l-backflip bellana, imma inti s-sabiħ meta tara, dik is-sabiħ meta titħallat mal-barrani, x'meta tara tipprova spiċċajna nagħmlu għall-backflip aħna wkoll għardi, fim? U rota ma saddax. Ara, ironikament, kont inlaħlaħa bl-ilma dik sprejjatura daw WD-4 għasna jlek silicone space, naħseb kienet s-servi, għal-minnom il-ċitwa fil-bitħa dik, wara ġajtu zajta, xej maġġam. Materjal kien differenti. Materjal ukoll. L-unika ħaġa naħseb li żgur ma mix kienet. Kienet il-handlebar. Le, ma kienx tal-inja. Għax kieku bid-daqqa tar-rampa pissu kol kien jinqasam. Hawnhekk qed narawh naħseb fuq scooter. Eżatt. Naħseb li semmejtilna. Kantonera net qiegħed qed nitkessaħ wara jgħat wili. Dik kelli scooter armat u kien jiġri ħafna kont isni qed niċċiti. Scooter, Paolo. X'kien l-scooter? Dak kien Peugeot 100.
Essja, To stroke, kont irranġajtu l-magna kollha to strokes wardi dak iż-żmien. Iż-żmien ta' to stroke il-ħaqtu Mhux hekk, kulħadd kien il-forte tiegħi li nirranġa l-magni biex xejn tarmhom jiġru kont uħu pjaċir fimt wardiri. U hemm konna nagħmlu l-events ħalfar kif fdejna bl-scooters u mbagħad li b'nanki motori kbar konna U nsuqu. dak iż-żmien l-scooter ma kienx popolari naħseb bħal-mullu. Kien għadu l-bidu, kien ħafna minn nies ma kienux jagħmluhom. Żgur, scooter iżhom. Mudawa, kollha ma naqisom isom ta' senjorini, jemma kienet magna to stroke 100, 125 jew 80. Taqbad tagħmilha naqasajn tirranġa ftit, tiftela l-magna tipporti ftit, taf x'qed semmu ħin xejn spejjeż. Dit tiġi mqaċ tal-mod, dik sensazzjoni fim sabiħa. L-lum jaħassa sfortunatament iż-żgħażagħ tal-lum. Llum teknoloġija tebli. Kont nagħmel sassija ta' filgħodu. Tilab fihom mela. Ninnaqgħu nipprova u nara u hemm titgħallem, fimt? Għax kien hemm internet Mhux hekk. fejn nista' nara ċertu tuning llum. Kelli erba' kodba. Plus, eżatt, xi ħaġa li timxi Kella erba' kodba, kien niftakar kien għaddihom li mallem li kont naħdem magħhom fuq motor dak iż-żmien John Mamo kien ukoll fuq it-two-stroke u da u kien sifni xi kodba u minn hemm. Mbagħad tipprova. Għax issa raqbad anke biex imel service il-kolozza tal-motur. Illum issib kollox, vera, illum issib kollox. Kollox qabel, kollox fil jien niftakar jiena daqs Pawlo kważi, inti naqra minna. Jien naqra iżgħar. Kemm għandek? 42 jiena. La, naqra mhux ħażin inti. Tħossni tajjeb. Jien niftakru li ma kenniex internet u nfittxu kollox mill-kodba u nqottix il-magazzin tal-motur. Kien iktar diffiċli biex tagħmel bħalma qed jgħid Pawlo. Issa easy tfittex u tagħmel u baba, issa kollox electronics u nax baba Swiss. Differenti, epoka differenti. Għaw minnu ġenju fuq daw l-affarijiet illum il-ġurnata. Ne, mhux hekk. Inkomplu minn wara naqra break ieħor, sewwa ġana nħodu ħafna breaks. Ole, ma minna xejn. Ole. F'għajnija dik. Le, ara. Ma minna xejn. Xejn. Ole, ara. F'għajnija. Kien hemm naqaħalla pjano hekk ħadd pjaċiri jien bih. Palissa qegħdin gas mal-pjano. Vampa. Vampa. Tajjeb, nieħu pjaċir stabbieħ jien. Mela, Pawlu kien ħajdilna naqra fuq daw żewġ ritratti ilhom Pawlu jidru daw. Ilhom. L-ewwel wieħed ġo ħalfar b'Honda NSR 250. Kien tur interessanti dak to stroke. Meta konna nagħmlu events hawn Malta. U l-motor ta' taħtu dak ġo Mugello Yamaha propjament FZR 400, però mbagħad upgrade jgħidu b'Magna 600. Warajt dejjem għamilt xi xogħol ta' body fuq u kont għamilt proġett bażikament. U sifirt bih ukoll biex inkun testjajtu tal-ukoll. Sifirt bih ukoll ejba. Mhux motor ta' safar Pawla. Jien niftakar il-motor li konna dak iż-żmien tafla tal-injam is-sit kien ikun u tagħmel dik it-triq, fimt? Mhux hekk. Llum il-kuxin u dek probabbli jekk immur illum il-ġurnata l-istiq ħan għamel ta' bil-kuxin da, imma dak iż-żmien u tkun għadek. Li kien hemm tiddobba bih. Dak is-sit tiegħu tafla kienet letteralment. Imma dik tfisser kemm kienu hardcore u x'aħna issa il-modern. Drajna bil-kumdita Heated grips. u massaġġ u dan u bil-breakfast le kollox hekk, kollox. Il-windscreen kbir biex ma biex jagħmellek babel u ħafna nejk minn da. Li huwa tajjeb fil-verità, xkun komdu, safe, tajjeb. Imma ħafna nies mbagħad kif qed ngħidu ta' pereżempju kollha ħafna nies jikellmuni u hekk. Vera mhux kull motur hija tajjeb biex issif, imma darba tkellem miegħek, inti sifer biex trid. Kontat, inti sifer biex trid. Inti skont. Tittadatta. Skont il-ċirkostanza. Isu, all right, adventure bike ma mura lek, imma kollox jissifer. Xarajn ilu, inti tlajt bil-125. Maħla le. Mela. Fim tela bil-125, jien kont bejt 100 miegħu. Xorta kont ma'kom u konna ta' nies. Imma tattajna t-toro u kollha. Mela. Eżatt. Għal-grupp. Għalhekk tiftijem li kemm jista' jkun il-moturi jkunu naqra simili u l-ideja tal-individwi jkunu ħaġa xulxin. Eżatt. Importanti diku. Issa hekk. Li tratti ieħor. Hawnhekk għandna l-pol isu pulit. Kien isu sejret ċara u jettart. Ciao. Għazzi tiswed kazzet bojot. Kem kont ninġi mal-fashion dak iż-żmien. Ma kien jgħid pulit fuq rota waħda. Dak iż-żmien, dak il-motor armat. Jider naqra hekk ma armat sew. Dak Peugeot
SV. Baw jixxifu l-Peugeot. Peugeot SV80, ovvjament. Baw jixxifu. U għed mill-ewel motor li bdejt narma dak fa' speċi. Fimni biex intikom idea dak kienet alla 120 km. All right. Drum brakes u għek fa' speċi. Ja. Direi kien motor. Ġifiri kien isu l-motor ta' Redeemer bl-istess brakes u koll. Għara xo pjaċir. Illum it-tamat miegħu. Tajjeb, imma tamil tajjeb, għax breaks, hija xi ħaġa importanti. U hemm minn ċertajt żmien li moturi tal-off-road kont neħħejt il-Kawasaki l-125 li konna semmejna u ġibt kont qed nistenna wieħed ġej. 200 two stroke. U l-moturi tal-road bike kont qed neqleb minn Honda l-Yamaha u l-istess kont qed nagħmel it-transition u ġejt insertajt għal xi ġimgħa jew tnej biss. Għamis kien jagħmel kollox, kien laqgħat ta' kollox allura. Irid jew ma jrid. M'hemmx ħin. Issa, għaw ħan ix-xifti għaw xi ħaġa naqa differenti, vera semmejna dejjem żewġ roti, però hawnhekk qed naraw ġo qafas ħanejtek ta' karozza tal-hill climb. Però din hija Paulinata żgur 100%. Dak kien proġett xi ħaġa li kienet ilha berra ġo moħħi meta kont l-iskola. Pawlu jkollu ħafna proġetti, vera. Minn żmien l-iskola dik kienet. Fil-fatt id-designs li użajt kont għamiltom ta' 15 sena, 16 kont għadni l-iskola, għordiri, kont għamil technical drawing u għek, u bdejt l-sketches, kelli l-sketches id-dar, u dejjem edinem. Dik ġiet okkazjoni ta' Magna, dak iż-żmien hemmhekk kien hemm Magna XGR 1300, xtrajt Magna kien eċċedentat u xtrajt il-Magna, kelli target li nagħmel conjoint il-ħabib tiegħi qilibna minn Magna ta' karozza qilibna Magna ta' mutur Formula. Ovvjament kif kelli Magna rrid nuża l-istruttura dak id-designs kollha l-għamil rrid nagħmilhom fil-prattika. Fl-istess żmien kont għamilt kelli ħabib tiegħi jistudja l-università bdejna nużaw l-AutoCAD u daw id-design u dik l-istruttura li għamilt bil-karta jien qlibniha fuq programm. Digital. U bdejna nagħmlu force stresses u hekk fuqha. Plus hekk xtaqt nuża kemm jista' jkun komponenti ta' mutur. Ġifieri għalkemm qed naraw karozza hemmhekk. Dik għandha Magna ta' mutur, għandha suspension ġejjin minn muturi u għandha l-brejkijiet u hekk kollox ġej minn mutur ukoll. Ġifieri kollox amalgamat. Xorta rnexxielu Paul jitfa' mutur ġo dik il-karozza. U kont saħħal hill climb, ovvjament. Bażikament dik imbagħad ovvjament kif spiċċat. Tajjeb, ġifieri ritratt. Dik evolution. Dan dik hija final result. Evolution ta' 3 snin. Fi 3 snin intens ħafna fis-sens inti mbagħad tibda. Tgħidli x'għamilt il-fiber ukoll. Il-kompetizzjoni dik l-għandha sabiħ. X'inti tidħol ġo targets tajt fimt. Dik titgħallem ħafna minnhom dawk l-affarijiet sallum il-ġurnata l-uni, fimt? Għalkemm ġo karozza, però il-metodu kif jaħdmu suspensions, morda, brakes, tant tidħol f'dettall, tant tibqa' tagħmel riċerka, tant titgħallem iżjed. Kont insuqha jien, għamilta jien nsuqha jien, vordir inħoss x'qed jiġri. U jekk xemm xi ħaġa mhux qed inħossha komda, rid nara kif nirranġa. Il-vantaġġ hu mbagħad li jien peress li ġej minn dinja ta' muturi, dawk l-affarijiet li kont qed nuża tal-muturi, nista' nirranġhom b'mod iktar faċli. Għax għandek iktar know-how. Know-how, eżatt. Fatt hemmhekk imbagħad body eżatt, fiber, carbon fiber, kont bdejt naħdem il-carbon fiber dak iż-żmien ukoll, il-metodu tinduna s-saħħa differenza li ambizzjuż kon dejjem daw l-affarijiet. Ma final result. Dik kienet ovvjament mhux naħseb żgur l-iktar proġett ambizzjuż ġo ħajti. Tarawni nagħmel ħafna proġetti, però issa se nissemplifikhom nagħmel proġetti żgħar. Biex nibdew nispiċċjahom f'perjodu ta' żmien. Dak proġett li għamilt sena u nofs biex għamiltu. Sibtijiet, non-stop, fimt? Il-grazza fejn spiċċat palissa? Dika għandi għadha l-garax. All right. Il-lifestyle għandi issa commitment. Però żammejta għandi tfal, ma tistax jgħid il-qudiem. Naqsam proġett magħhom nerġgħu intu għal-ħajja. Dak huwa. Tajjeb li żomma, tajjeb li żammejta x'hawn. Naqbel jiena ta'. Tajjeb li żomma x'inti eżatt. Dik hija one-off. Mhux hekk eżatt. One-off speċi. Mamul għalik, mamul tinti. Min jista' jipprezzaw u min jgħidlek u diġini, m'għandix jisemma. Nistax. Però li huwa ċert li r-riżultati għandhom għandi li kont nikseb bihom huma riżultati trenkjati tajbin ħafna. Il-proġett għamel l-iskop tiegħu pa' speċi. Għanna l-upgrades ukoll imbagħad. Iva, il-tratta fuq qiegħed Misano.
Dejjem ix-shift jgħid Yamaha. Insert ta' żmien li għamilt karriera bit-1000 u għamilt karriera ġiġos għallija fit-treks limitati li hemm bit-1000. Umbat ġitni di l-okkazjoni niprofa R6, Yamaha, 600 insomma. Kif libt fuq l-Yamaha bġew l-okkazjoni jitnerġa nitla l-treks tal-Italja l-fuq, fordi ġo treks twal flok bil-kontra ħadjem, bdejt naħdem. Imma femni kif dajjem najdu b'kolunkwe oġġett tista' tieħu pjaċir. U dak ritratt tal-qalbi su 600 ġo trek fast u qed jervi jagħmel wheelie għalija xi ħaġa fehm mhux 1000 biss jagħmelha. Mhux hekk. Eżatt. U ħaw l-sport liħor. Għanna żewġ ritratti hawnhekk. Il-motocross. Dik esperjenza bir-roti. Bir-rota, Dikka ġo Franza downhill bikes u morna resort kun hemm id-downhill. U hekk rampi ovvjament imbagħad tipprova dik in-naqra li tagħmel li tmur għandu ritratt kien fotografer dana. Dan ritratt sabiħ ħafna. Dak ħeġġa dak ġewwa taqali laki li għandna korsa tal-motocross hawn Malta speċi hemm fejn tipprattika naqra li jekk 360 il-qatna ħafna mill-fatturi tal-muduri bażmeġi. Issa bej għaxina ma nifhimx, li qed nsaqsieha, mhux qed sirt ma nsaqsieru. Bej motocross u off-road. Ta' teknika, x'differenza hemm x'inti xorta l-istess ħaġa. Mhijiex l-istess. Fihom ħafna simili, però mbagħad tittejjem isek tiggruppjhom differenti l-metodu ta' kif jinstaqu, tipo il-moturi huma differenti. Anke l-moturi. Il-moturi huma differenti. Il-motur tal-motocross huwa robust iktar, ibes iżjed. Suspensions differenti. Ħfef, għaliex letteralment m'għandu xejn. Enduro li tkun road legal xorta, minna għadaw l-għandu, starter ikollu. Fin motor tal-cross, għal-kem issat jamlom bi-starter ukoll, pero iħfef. Li għandek ukoll motocross għat issuq ġo serkiet iddur. Ikun hemm changes, għax anke minn ġurnata għal ġurnata, jekk tagħmel imma tissuq f'ambjent da. L-enduro dejjem qed tiskopri ġdid. L-esperjenza li tara fl-art l-enduro iktar tkun tibrilla. Jena lek dejjem oġobni l-enduro, għax dejjem qed tinbidel esperjenza ġdida. Ma jfissirx li. Ġifieri qed ngħidu l-motocross iktar faċli. Le, ma jfissirx hekk la. Jekk tgħidli bħala physical demanding il-motocross u iżjed, fordi jekk inti xufier tal-cross. L-esperjenza l għandek tal-cross, meta ħadd mur enduro, mhux ħadd ikrolla, mhux ħadd għajja wisq, ħadd tibqa' b'saħħtek, jiġu fast sections ħadd tkun fast. Ħadd bagħti f'postijiet tipo teknika, blat, ġebbel, hemmhekk il-cross ma jgħalmekx dawk l-affarijiet. Imbagħad hemmhekk bniedem ġej mit-trials, eżempju, jibrilla iktar. Persuna jagħmel enduro jmur jipprova cross li jkollu jrid toqgħod attent fil-qbis, fir-rampi, għax dak huma xi ħaġa jieħdu naqra ħin biex titgħallimhom. Biex titgħallimhom, eżatt, inti medalek li naħseb ħadaqbeż bil-mod forsi. Il-launch jħunin, eżempju l-motocross sabiħ li tibdih żgħir. Tibda b'metodu kif suppost jekk tiġi mallem wisq aħjar. Ġifier il-pukka għadu fiċ-ċans. Peress li għadu żgħir. Jiġi min jiġi qatt mhuwa tard wisq. Però dejjem irid jirrispetta l-fatt tal-periklu li qed. Mhux hekk. Il-meta jgħidu periklu li ma jaġġilx. Eżatt. Li jagħmel sa fejn ikun komdu jagħmel. Ir-repetizzjoni ġibek timprovja. Mhux l-stone cold guts u kemm tiġi taqgħu tqum, għax dika ma twaslekx il-bot. Għax taqgħu ma tqumx imbagħad. Lex inti practice ma jpperfect. Prattika. Issa, barra xogħol tiegħek, il-miljun proġett li jkollok, eċetera, ħan nitkellmu naqra. Proġetti Mela, fuq is-settur ġovanili. Nafu għadu għaddej il-ħalapeno. Paul, ovvjament, tal-issa jgħallem ukoll lill-tfal ħanejdu hekk. U kif qed inti huwa tajjeb li tibda minn eta żgħira. Qed li għandhom il-xaħat li jista' jigwidhom li llum il-ġurnata huma lucky. Mhux xi ħaġa li ħadd tipprattika inti jew għandek il-ġenituri tiegħek imbagħad naraw x'ħaj jiġri, però għandek xi ħadd esperjenza mhux fuq sport wieħed, ġifieri ħadd l-esperjenza minn hawn minn hemm minn hawn u xi ħadd li jista' jigwidhom. Ġifieri minn daqshekk proset. Milli meta Pawl jibdew, jistgħu jibdew, jew tkun tajjeb il-bniedem ikun bħalissa nikkejterjaw għax jiena mhux qiegħed waħdi għandi min jgħinni wkoll ordi jried grupp ta' nies li
nsostnu di xi ħaġa biex dejjem inkabru għax il-numru qed jikber. Nibdew minn età ta' 7 snin. Mhux għax minn età ta' 5 snin ma jkunux kapaċi jsuqu l-mutur, għax nara eżempju mit-tifel tiegħi għandu 5 snin kapaċi jsuqu, però il-mindset Hija differenti. il-mindset hija għalhom jiena qatt ma nħobb naġġel. Daqshekk, Vuol dire, sfortunatament il-ħin u li hu, il-volontarjat u li hu, u l-brackets tal-ħin li jkollok biex tgħallem kieku għandi nista' naffordja nagħmel 5 klassijiet differenti, nolqot iktar segment ta' nies. Però issa qed nibdew nkunu nqasajna marart inna fuq sentej sew issa nagħmlu terms ta' 3 xhurijiet għax jekk nisna nikkalkulaw nagħmlu term ta' 3 xhur ikollhom tal-inqas 10 lezzjonijiet u dejjem mixin step by step. Il-minimum request hija li jkollhom il-bilanċ u jkunu jafu jsuqu rota, mhux assisted bil-dan. Illa li aħna qed nagħmlu l-motocross mhux qed nagħmlu joyrides iżuqu l-munuri. Li ikollhom diġà entry. Issa kif qed ngħidlu il-target ta' 7 years mill-esperjenza tagħna li pruvajna ġieli anke etajiet iżgħar kif ittihom cones, ittihom trek bil-bollards u daw l-affarijiet. Jagħmlu manuvri. Jitgerfxu da xi. Li aħna nitlu ħafna detail tal-manuvri, vordi jiena nista' nassigurak li wieħed minn daw is-7-year-olds li jagħmlu 10-2 magħna jkunu jafu kapaċi jsuqu l-muturi ħafna iktar minn adulti li jaħsbu jafu jsuqu ħafna. Kont saqsijilek jiena. Perswas, għax aħna l-metodu bil-wifqa. Plus li nemmen li t-tfal jixorbu iktar, taf inti, u għandhom xi ħadd min jigwidhom. Mhux ħajdu isma' ħanitqażżes, ħanamelek. Ma naħsibx li jkollok dawk il- Le, ara, ħajkollok minn kollox dejjem. Inti qatt ma tista' tgħid tuħu l-kwad for granted. Anki jista' jkollhom forsi xi daqsxejn kondizzjoni li inti tidħol f'ċertu dettall u tinduna ta' bil-metodu malajr. Però minkejja kollox, ċert 100% li qed ngħid għax esperjenzajnihom, il-motocross insert, aħna jdulu motocross dileta li qed insemmu għadna mhux intuhom dawk ir-rampi. Però intuhom il-metodu, il-pożizzjoni, l-obstacles bil-cones, kollox fuq iċ-ċatt sewwa. Ġejjin minn ambjenti ta' tip ta' lob ieħor, football, boxing, jgħidu li kickboxing, minn kollox inventaw, tip ta' tennis u da. Ma l-motocross jiffitjaw. Dik xi ħaġa ta' speed, toġobu. Issa, li jkollok imbagħad tittar eżempju jkun hemm min kapaċi jkun leader jieħu li jifhem il-kunċett da. U jkun hemm min ikollu bżonn assistenza li jiffollowja. All right. Però ma jfissirx li jibda jiffollowja jibqa' follower, jiġi fi stat li jibda jillidja wkoll. Minkejja s-sitwazzjoni kif tkun. Diri amazing, amazing. U se kemm jista' jibqgħu f'din iskola, hemm limitu ta' età jumbat. Bħalissa inti li jkollok bażikament issa jista' l-mutur, aħna għandna muturi elettric high class it-top li hawn bħalissa. Xi għandhom is-suspension tajbin breakijiet wardirijiet intuhom muturi kif suppost sewwa. U jikkejterjaw età bejn 7 u 10 snin. 10 snin it-tulijiet jibdew ġieli kolli 10 snin diġi miskin qiegħed limit li ma jiflaħx għax kbir. Ġieli kollok 10 snin għadu jiffitja anki l-11 jiffitja miegħu. Ix-xogħol kif qed ngħidlek qegħdin tim li qed nippruvaw naħdmu biex ikollna aktar tipi ta' modelli ta' muturi biex nistgħu għax eżempju jien ikolli 13 jaraw ngħidhom jaqsam m'għandix xintik. Qed ikollok tiegħek u nagħlmek. Fimt għandna ħafna hekk bordieri sfortunatament. Kif bdejna ngħidu fil-bidu. Bil-mod. Hemm input ġenwin, hemm il-volontà. Hemm it-talent, però mbagħad m'hemmx. Kurra minn ħajtik il-mutur b'xejn. Li hemm mhux biex jisponsor joħolek il-gvern, jiġifieri ma tistax. Naħseb li ara Jista' il-gvern jgħin il-Pawlu pereżempju. Bażikament aħna fans per ġo assoċjazzjoni, fans minn għal-gvern hemm entitajiet li jgħinuk bis-saħħa tiegħek għax daw il-muturi mhumiex irħas u pa' speċi tittuħu ħsiebhom irid jservuk. Fil-fatt aħna naħdmu metodu li nimxu bit-term għaliex nagħmlu maximum 2 terms, diriet nitkattu fuq 6 xhur. Jibda term, fl-ewwel term aħna nkun qed intuħ mutur u ntuħ il-gier biex nibda bih. X'in jiġi applikat tieni term, inkun qed nistennew li jilbes il-gier tiegħu. ħajkun ċert li jisma' Diġà 3 xhur huma biżżejjed. F'dak il-perjodu ta' 3 xhur mbagħad jibdew jagħmlu naqa' riċerka fuq il-muturi li ħajixtru. Aħna ntuħu s-suġġerimenti tagħhom bħala sajt, wardi il-gier
fit-tieni term qed jibdew jinvestu fih. Il għaliex il-gear huwa parti mill-mutur, mill-pakkett. Ma nistgħux nippretendu li jkollhom il-mutur bla gear u jsuqu. Allura inti jkollok il-gear kif wasallek il-mutur il-gear ġa qiegħed hemm u mbagħad ngħinuhom ikomplu bil-mutur tagħhom. Aħna nużaw elettric għaliex l-elettric la jista' jaħraq. M'għandux xejn jaħraq. Ma joqgħod jieqaf jistartjaħ jew jifgalek għax tu stroke. Sewwa. Kollox easy, kollox. Mbagħad normalment peress li l-isport jirrikjedi li sakemm l-elettric ma jibqgħux jevolvu, l-isport jirrikjedi li bil-trottil u bil-gerijiet u daw l-affarijiet sa ċertu età demet li jkunu qed jużaw 50 cc ħajibqgħu l-istess automatic just bil-gas. Kif jitgħu 65 il fuq bil-gerijiet u bil-klaċ. Mbagħad nagħmlu dik it-transition li apparti jkunu diġà kapaċi jsuqu kif suppost nagħmluhom il-klaċ u nagħmluhom gerijiet. Inżidulhom biċċa żgħira. Imma 80% jibqgħu. 80% jibqgħu. Dawk li ma jibqgħux juruk mal-ewwel, forsi ma fsettjawx, jew forsi jkun hemm il-fattur li jaraw l-isports daqsxejn expensive, allura l-ġenituri jiddeċidu li jittuhom direzzjoni oħra. Enti jifma. Però nemmen li kull sport tajjeb, ġifieri anke jekk ikun futbol illum il-ġurnata it's not cheap. Jiena nara sports ieħor ġim għall-adulti, forsi xi sfin u affarijiet oħra xort għandhom l-ispejjeż. Il-biża ġieli tkun il-vettura motur għandek 1500 biex tibda speċi motur żgħir, imma kif joħroġ minnu ħadd sibu jkun branded, ħadd terġa' tbieħu. U nemmen li id-domanda law, meta bdejna l-akkademja, il-moturi għax kbira li jom, qed iġibu ħafna minn barra. Mhux hekk? Mawx. Allura meta jkollok motur u żajtu, u rġajt bejtu kważi kemm xtrajtu, jew bejtu kemm xtrajtu, li inti sfruttajtu sena, u forsi ħareġ minnu jew sentejn. Bat investajt motur. Eżatt, dejjem. Li kieku eżempju l-akkademja mill-lum għal datiqa fiha jkun hawn problema, x'kaw ċeba motur isom imma mhux l-iskop u ma jidhirx li sejrin dik id-direzzjoni. It-tfal għaw tfal li ħasra jridu. U jiena nħoss li kont nieqes jien minnu mhux għax ma ħallewniex, il għaliex ma kienx faċli qabel, ma kienx faċli. Il-faċilitajiet. L-lum naqra. X'inhu l-iktar diffiċli tgħallem tifel ta' 7 snin, jew tgħallem tifel ħanajd 30. Tifel għadu jibdew, tifel ġa naqra. Kolla karattru. Jista' jkollok it-tnejn mill-ġixnaħat, vorderi, jista' jkollok hard-headed 7-year-olds. Però jista' jkollok teenager hard-headed. X'ħajkun naqra iktar forsi. Differenza hija di li l-7-year-old kemm jaqa' jagħmel xenata dak il-ħin u qisu xejn mhux xejn. It-13 teenagers meta jaqgħu jifhmu l-kunċett. Jħod disbita sew mbagħad jibdew jifhmu l-kunċett. Però jkun hemm element ta' fier wara. Dik jitfaħħom lura. Iż-żar jinsew. Il-kbar mbagħad jibdew femt. Jgħodu naqra. U tieħu dik in-naqdexa ħanejdu hekk. Eżatt. Ġieli kellek xi sitwazzjoni jekk naqta' d-daħ qed tgħallem daw it-tfal żgħarek, naf. Xi ħadd telaq. Mela. U ma ġiex lura. Jiena nipprova nagħmel lesson fun. Dejjem mhux ġast tisuq il-motur. U ġieli nibda ngħidilhom min ħajkun il-lider illum u ħafna jollu jdejjem da. Żgur fimtni fejn rid nispjegalek għamilna mill-lom l-obstacle course, żgur fimtu Ovvjament jitlaqa riħu, bat nistenniħu, bat kuna min jitħaq għax forsi jkun fema ma beda jistħiju l-lider. It-tfal biħemmez. U ġili kellek forsi xie tifel mistħijek li tejt dan laqqas li taħares lejja u jek bat indunajt li xkintala fuq il-mutur dan edha ġo fiħ, ta' finti. Pero ektar t-suprendini ma dan adulti jek. Kollok adult kwiet, kajman, bil-kien kem tisimaw jitkellem, bat jaqbadlek il-motor, qabbadlek il-għal, għajlu, vera, kollok. Inti kollok studenti ma ta' għaxin d-reskajja. Aħna nejnu l-kulħat. Ovvjament il-ħin huwa limitat. Jena għandi ħin u ġranet tal-akkademja u ntihom, però individwalment nipprova ngħin il-kulħadd. Il-ħin tiegħi huwa limitat. Wadiri sfortunatament. Problema ta' ħin. U meta bniedem qed tgħin u qed tagħmillu u qed turih li qed tittieħ interess u iktar qed ħajru għall-isport. U jien ma nħajjarx għall-isport biex jikber in-numru tal-isport. Jien ħajjar għax naf li lilhom sentihom ċertu. Ila għaliex anke d-direzzjoni mit-triq
jagħmel naqra prattika ta' off-road u motocross jew whatsoever, żvoga u triq ħajuża biex juża, mhux ħajuża biex jabbuża minnha. Isma, jiena ħanejd nieħu minni illa kemm il-tkaxkira ħadd u msaħħd bil-ħadd u off-road, pero titgħallem minna fis-sens isma' ma' żmien u mbagħad anke x'in tiġi fit-triq ċertu esperjenza tgħalmek isma' dak ir-riskju ma neħdux jew dak il-ħin hu perret ngħaddi minn hemm jew jien naf ġara xi ħaġa. Inti off-road qatt ma prattikajt. Le, però jixtieq ħafna. Inti li prattikajt żgur 100% anke min jisma'na żgur min jipprattika l-off-road jaf li bis-saħħa tal-off-road evita inċident wieħed f'ħajtu żgur fit-triq. Iktar minn wieħed. Ma semmux il-kwanta, imma wieħed żgur. Jiġu episodju. U ma tkunx qed titqażżek. Ma tkoss li tkun qudiem qed jitkaxkarlek u tertaqlu l-bejk u tikkontrolla. Eżatt. Dik tgħallem ħafna. Konta ngħidlek, jiena hekk vera nixtieq nitgħallem nara off-road, għax jiena pereżempju għaddej u jħoss il-mutur jitlaqlem wara nibbies. Xi darba ara kemm naqbdu miegħu il-pukka u anke nies jaqbdu miegħu għax qasi u ma tlaħħaqlu kollox possibbli, però nixtieq nieħdu waħda l-pukka. Ngħidlek jieħu pjaċir ħafna. Men jaf, forsi bis-saħħa tagħkom nagħmlu podcast ieħor nirriklamaw jien naf xi skola għall-adulti nibda nagħmel naqra taħriġ forsi milgħu jinteressaw. Taw Malta limitati. Nagħmlu naqra nsibu erja li nista' forsi fil-faċilità fejn għallem. U nagħmlu naqra. Ġewx bitni l-idea jiena. Men jaf. Proġetti. Lili, imma kfetejtu ġifieri il-motocross, l-enduro, jgħalmek fit-triq ukoll għax qed ngħid. 100%. Kif iħoss il-mutur jitlaqlem ftit nibbies. Ma nafx isek mhux ma tafx taqbad tagħmel imma jekk tkun inti prattikajt li l-mutur kollu jisfem wara għalik isa mhux xejn imma kont tafx tagħmel manuvra biex Tiskanta tiġik mhux ħajnidlek naturali ma kważi naturali tgħidu u ma taħsdekx daqshekk. Dik. Ma taħsdekx daqshekk, allura inti teqb iktar kul. Kultant il-ħasda li twaqqak. Dik, għax inti dak li jkun bobt minn tiswaba fuq break. Dik li ġrilek. Issa, Paolino, hawnhekk di mhix pjanata, però hekk għanduruk xi ħaġa. Tajjeb, issa ntellawħu ukoll aħna tajjeb. Ħanuruk filmat. U għajdu naqrax taħseb hekk, ħanaraw ir-reazzjoni tiegħek. Ara ġej. Din besen luċjali jew le? Jiena li iva biex taraħ. Ara ġej. Ħanurulkom eqgħu hemmhekk. Illum għandna il-Matteo, alright, għandu 9 snin, kif qed tarawh dilettant mux tajdulu dal-sports, Matteo? Motocross. Motocross tajdulu tal-motocross, xana jena dilettant tal-moturi, kif tafu. Imma motocross, off-road u hekk ma nafxie għat ma mort u dan kasoqtu naqra kont ħanit kaxkal. Vera. Imma Matteo ħaj jispjeganna naqra minn meta bdejt titħajjar, Matteo, titgħallem dal-sports. Meta kont żgħir, konna mur ġnejna, kienu jgħodu jinżlu. Bil-moturi hekk, imma l-kbar jew tfal kienu jgħodu jinżlu. Il-kbar, U mbagħad kif bdejt? Bdejt mur skola jew hekk? Titgħallem? Ejwa. Ma min titgħallem, Matteo? Ma' Pawlu. Ma' Pawlu? Kif sejjer bħalissa? All right. Kif tmur ma' Sur Pawl? All right. All right, jgħalmek tajjeb. U mal-friends li għandek fil-school? Fil-school tal-moturi dejjem. Tajjeb, tmur tajjeb. Kif sejjer imma fit-training? Spiegħanna naqra, kif sejjer fit-training? X'tagħmlu fit-training? Meta tmur bħalma inti mandejat li tmuru? X'tu għajdi kif tibdew il-lesson? X'tagħmlu? Mela l-ewwel nodu nagħmlu warming up. Sewwa? Warming up x'inhu tal-moturi? Tispjegali x'in ma nafx, ħadd li off-road ma nafx xejn. Bħal nodu marru zigzags u hekk. All right. U mbagħad xi drabi marru bħal fejn nodu naqbżu bil-motor u hekk. All right. Imma issa bħala sports. Inti jiena l-mammi tiegħek qalet li kont tħobb il-futbol. Da tippreferi iktar mill-futbol? Ħafna aktar. Ħafna iktar? Ħafna iktar, tajjeb. Qed taraw kemm tidu titgħallmu tmorru titgħallmu għall-moturi, issa dala jikber żgur ħajsir biker bħalna. Żgur, tiġi xi motur ukoll. Mhux ta' triq. Mhux ta' triq? Għat-trek biss. Għat-trek biss, imma dak għal tajtek. X'issa kif tara traffic ta' Malta jkollok tixi motur. Mela. Għandna biex ngħidu tfal. Għax min qed jisimgħana mhux it-tfal biss, għandna dal-programm tal-kbar fuq il-moturi, dan nagħmlu podcast taħna. Inti qatt ma podcast li dik żgħir biex tal-podcast li fuq il-moturi imma.
U mis-sidin ħajkolli, it-teacher tijak, il-Pawlu. Għalek qed nagħmlu da, għalira l-istudent tiegħu. Bħala sports perikolus, Matteo. Xejn. Le? Taqa, imma mbagħad mill-ewwel terġa' tqum. Daqsek, taqa' tqum, ma tweġġax. Eżatt. Imma inti tkun libes protection. Għajdilhom xi tkun libes. Isek ikollok bodyguard. Eħe? Mbagħad ikollok xi boots. Tajjeb, helmet tajba bħal mandekaw inti, Helmet. bil-goggles u ħabba trab. Un gwanti għandek, da Matteo. Gwanti. Gwanti? U jekk trid qisu hemm xi ħaġa li għal-qonok ħalli meta taqa' ma tabaċ. Alright, ma tiksirx onok. Dik għandek, Matteo, għanti għadek le? Le. Għadek le? Ma l-issajt il-mami u d-dadi ġbin. Jixxielek, mux tal-Christmas dak għajdlu ma lajl, dik importanti għas-safety. Għed tismana l-mami għaw għedala. Ġili jixxielu. Matteo, ġifiri, mela t-tfal intu għom kollax ħaj jitlu f'dal-sports, u? Mux perikolus. Fun. Fun, ħafna fun. Għasek xtajdilom Matteo, biex jitħajru għal dal-sports. Jamlu koraċċu? Eżatt, koraċ. Taqgħu fil-ħamrija naqa. Ma jiġrikom xejju? Mbagħad ikolkom it-teacher Pawlu u jgħinkom f'kollox bil-motor. Daqsek, billi taqqa fit-tajn, tkun bħalek naqra gas down, għajdilom. Xi darba waqgħet jiena fit-tajn. Xi waqajt fit-tajn? Allaha. Ma ġralek xej. Ma ġralek xej, erġajt qomt. U Pawlu meta taqqax jagħmel iġi jgħinek tqum jew. Jew jgħidlek qom minn hemm ħankomplu. Le, jgħin inqum u jgħidli għatna aktar attent. Qed taraw? Mela Pawlu, waħed mill-istudenti tiegħek da, ħsibu x'da jiġi minni Pawl, Issa ħanaraw, il-Matteo jistartjanna l-mutur. Dadu qatt ma saqu, għax da bil-gerijiet jiena ma nafx offroad tattilkom, il-muturi jien diżastru daw, ma nafx. Dali il-kurra li għamel podcast miegħi, dak ifissat fuq l-offroad, imma jiena le. Ħaj jistartjanna, ħajurina kif jistartja, is-sur Matteo, it-two-stroke. Matteo, nistartjawh? Aħjar id-dawru ta' Issa ndawru, ħandawru, mela. Mela issa ħanaraw il-Matteo, għara kif jilħaqlu ta' imissa ħajbaxxiju Pawlu għalu. Jekk għaltinna l-mammi tiegħu ħajbaxxu l-ftit. Naqra żgħira. Ħanaraw il-Matteo, għandu 9 snin u diġà jaf iktar minni f'dalu, bil-kickstart, issa jiena drajt bil-safe starter. Ftih, Matteo. Ir-rejt jaffalaw naqra. Narawkom ġol-studio. Ciao, ciao. Millom ciao, Matteo. Ciao. Mela, Pawlu għadu kemra dak il-filmat Hello. X'taħseb? Sorpriza? Sorpriza vera. nafu. Sorpriza vera, xintarom studenti u hekk, emozjonak tarom. Jiena ħassejtni jekk kont jisni flok Matteo, kważi dmuħ qabba zejd li inti orrajt jew. Vera, kif rajtu l-ek l-għor darba. Etlek, għax nirrelata ruħi miegħu ta' finti li rajt il-passjoni. U jien rajt il-videos tiegħu, intom ma rajtu għom xissan jomlok Pawl għal podcast. Meta xrawlu dal-motur, il-feħ. Jirrajtu għemmek kważi qabad l-bekien. Il-feħ li ġabulu motur da. Iġġennin. U jien kellimtu għabel intervista għak dak jiġi minni kif ta' għalli l-futbol kon id-dejja jien. Għallina da jtini pjaċin uħt niġri bil-moturi. Ġifiri sab xaħġa li vera. U għommu, maċek għalli raġel taħħa jidrin, nsaliblu minnaw. Għalli għommu ġennitu, s-soltu. Terġa, morret. Il-mami, Muxek. għommu ġennitu biex jibda l-sports u da. Fija demonju. Ma kif għannek, ġnejna kien għal daw it-tfal tal-offru, daw il-gbar naħseb nisni. Muxek. Il-post naħsbu. Inta mislek il-majka. Imma. L-studenti tijak. Wieħed mill-istudenti. U sejjer tajjeb, ħafnax mħuem, attent, jinu pjaċir meta jisimaw xinkun qed ngħidulhom. U ma jdewwemnix speċi ninħela miegħu biex nipprova nispjegalu. Ovvjament, jien kollu ninsistilhom fuq affarijiet ta' pożizzjoni, metodu hekk.
Però kien minix ċert saqsewnix jew għax nitfixka tant għandi studenti kiux wieħed minn dawk li xtrawlu motor, imissa nikkonferma li ġalu l-motor l-eżer. U bil-garijiet, tajjeb. Ma dak ma jimportax, dak fil-fatt issa d-dejn fuq it-tieni term ma Matteo, kif il-lestu dan it-term. Ġi t-tieni term ma Matteo. U anke nħu pjaċir meta il-parents jifmu l-konċett ta' xirridu waslu, fimt? Għax issa tkun faċli iktar għalija u għalih biex il-motor tal-garijiet bil-klaċ jagħmel dik it-tranzazzjoni. Għax il-bilanċ, il-metodu da jkun diġà jaf. Gas jaf kif juża, brakes jaf kif. Aħna nibdewhom ger wieħed, jidraw il-klaċ, kif jidraw jużaw il-klaċ ħafna somdi, jiġebduh kif suppost u hekk. U mbagħad nibdew ndaħlulhom il-garijiet il-komplement, fimt? Normalment nibdihom bit-third jew second jew third gear. Ħalli jkun diffiċli, ma jkunx b'saħħtu, ma jkunx aggressiv u jidraw jistipjaw il-klaċ. Eżatt, biex ma jintefix. Mela mort għandhom, għalajlek di pawn ta' malaj, mort għandhom u l-mami tiegħu qalt li daħħalu l-garax il-motor da għandhom biċċa isu għalqa biex titla' tkun għala grifin. U jien qalt li jettelej qatt ma soqsu daw tat l-ustrog u tlajt fuq u mort u da tibela b'saħħtu 65cc. Mort il-first u ħareġ minn kużgħalet minn daħi. U beda jitħaq iż-żaj Matteo għalli kasħat għabi. Mill-ewwel. Aħna apparti minn hekk probabbli naddu minn dal-proċess miegħu li mantuhom mhux dak il-full power għall-ewwel. L-elettric tagħna li għandhom tajjeb għandhom 6 power modes u l-iktar li naslu sa 2 meta nagħmlu l-lezzjonijiet. U nuża l-power modes bħala jisu mhux disciplina għax ngħidhom jekk toqgħodu taqgħu ta' xejn niżilkom 1. Mbagħad kif ngħidilhom mbagħad anke tiskanta tihom it-toma tat-tul, power 2. Kif noqqgħuhom 1 allora jgħodu attenti. Issa fil-kas ta' motor vera b'magna to stroke kif suppost nagħmlu l-om restrictions biex ma jtellaw dak il-power. Xejn jidraw masterjaw sew mbagħad biex ikun hemm l-element ta' kompetizzjoni kollha niftħulhom full power. Saħtu 65 Ma trix kif taqbad tgħid, ma tistax tissottovaluta, xorta. Isma' għandek dik. Badu bħalna mis-suq u impressjonak għasseb wara b'xufiert nofs il-weight tagħna. Kemm jista'. Power 1 inti, il-weight le. Però dawk li jagħmlu l-kompetizzjoni issa minnhom m'ilhomx iktar minn sena, isuqhom full power no problem. Għandhom il-kontroll. Ma jfissirx għax full power isuqu full power. Mhux kapaċi jikkontrollaw il-metodu tal-gassint. Dik hija għandhom il-kontroll. Għandhom il-kontroll tal-motor, tajjeb. ħanamlu lek naqra mistoqsijiet ta' malajr. Tajjeb. Spara. Mela. Ibda. Motocross jew enduro? Motocross. Di ħansaqsilu għal xej. Għax naf ir-risposta issa. 2 stroke jew 4 stroke? 2 stroke. 2 stroke. Dik hija. Issa, trap jew tajn? Tajn. Tajn minn trap. Mhux trappiet. Ħanejdlek illa la tajn, għax ikun fuq quddiem. Allura ta' wara ma jara xejn. Anke trap ta'. Għalhekk, ġifieri titjir biss. Jirbis. Issa, old school jew teknoloġija moderna. Jibsa di. Morru old school. Old school. Naf li forsi tinqata imma tibqa' dik il-passjoni. Old school. Tajjeb. Kurra, mill-iskript jak ma femtix, ġuħak identi. Min 1 sa 10. ċertu punti kun għalija. Il-kultant ma nifmux. Imma. Għanda tort naqraħ fl-axħar. Kienu jgħidinna aqraw l-iskript. ħannaraw li isma taqblux miegħi li hemm xi naqra ta' finti affarijiet li rid nirranġa jien nipprova. Mhuwiex il-linja tiegħi l-script writing, ma nipprova. Ta' sejr mhux ħażin. Jekk taraw ta' Hollywood, daw, take 2, script writer. Ara, id-domanda kienet faċli. Min 1 sa 10, kemm taħseb indaħħu nisbina kieku niġu jiena u l-pukka u nipprovaw trek? Minajr ma jkun. Motocross, ma fi trek. Minajr ma jkun. ħaddaħħa nisbik. Ne, ma tgħidix dik xorta. Xi ħaġa differenti.
Diffiċli biex tajt, diffiċli. Iktar mid-daħħaq nizbik, iktar l-element li tajt taħseb li se tagħmel xi ħaġa u tirrealizza kemm hu diffiċli. Speċjalment jekk tara xi ħadd żgħir. Mhux hekk tgħid dan. Le, tgħid dan ħajta jella ħafna trap. Mela 5, ħankunu fin-nofs. 5. Xorta power 1, inti power mode 1. Isma, x'parir tagħti dawk il-ġenituri li forsi kienu jaħsbu jew ġili għaddilhom minn moħħhom għax forsi anke huma dilettanti li għandhom it-tfal u jixtiequ taf inti Id-diskussjoni hija twila, nipprova nagħmel short kemm jista' jkun. Mela, m'intix qiegħed ġo parking tiġri l-emmula u bla helmet u hekk qiegħed ġo post apposta bil-full gear. Parti minn hekk għandek min qed jgħallimlek il metodu kif suppost sewwa b'responsabilità u kollox. L-isports huwa perikolus għax huwa sports tal-moturi ekstrem, però meta tindirizzah metodu sew ma jkunx daqshekk perikolus kemm jidher sewwa. Issa mbagħad kemm ħajitla fil-livell daka jieħu żmien. Sewwa hemm ħafna iktar sports jista' jkunu perikolużi iżjed motors. Aspett ieħor minn dal-isport jitalmu jsuqu l-motor tajjeb. Meta jkollhom 18-il sena li aħna ma nibqgħux għandna suġġett ta' sejn kontroll fuq l-uliedna, jekk jiddeċiedu jridu jixxu sempliċement scooter, okay? U qegħdin esposti hemm barra għas-sistema tal-lum tat-traffiku ġennu da. Jekk dawn għandhom background ta' dan it-tip ta' sports, iktar ħankunu moħħna relax li meta iddeċidu jixtru bil-konsens tagħna jew le. Għax ħajkunu responsabbli Inti tajthom lodda kollha biex ikunu preparati kif suppost. Jekk tibqa' żommhom minn bedin u jiddeċidu li jridu jixtru, dik tkun dak li jkun jirvilla naqra. Fajtom isom ġungla automatikament. Bil-lezzjonijiet li jsiru normali jitalmu, ma jitalmux to di extreme kif aħna nagħmlu. Sambat stalihom. Apparti minn hekk aħna nista' ngħidlek ix-xufiera tal-motocross pros li għandna Malta, ħafna minnhom qasżu moturi minn daw ta' speed u hekk. Għax huma l-iżvok tagħhom il-motur hija leġer u eżempju jekk joħroġ bih fitri ħajirrispetta l-element ta' dax m'għandux għax joqgħod jitkessa. Mhux hekk għax il-iżvok tiegħu qiegħed hemmhekk. U la kelli jew Malta għandna fejn nipprattikaw l-isport. Daqshekk. Pawlu, x'iridu jagħmlu kemm xi ġenituri mħajrin biex it-tfal tagħhom jitalmu miegħek? Mela. Jom għal-kumpanija tiegħek. Ma bażikament as-saċ federazzjoni, aħna federazzjoni, Assoċjazzjoni Sport Moturi Karozzi. Eda Facebook. ASMK. Issa ninkludu wkoll. ASMK irid tidħol link u mbagħad jiffollow jew minn hemm. Nista' nħallu t-telefon number direttament. Nistgħu nħalluha issa. U email address jew WhatsApp ivellhom bil-WhatsApp u da kulħadd. Jien nipprova nlaħħaq ma' kulħadd. Id-domandi huma enormi. Ġieli l-aħjar naħseb nagħmel sentenza u noqgod nifforward għal kulħadd għax noqgod nikteb kulħadd. Però kultant l-esiġenzi jkunu differenti tan-nies varji. Inħoss li meta jiġu jaraw parti mill-lezzjoni jifmu iktar il-kunċett u iktar ikunu ottimisti li jġibu it-tfal għax bil-verbal tajt u forsi tikkonvinċi ma meta tara. Mhux hekk hija l-aqwa ħaġa. U parti minn hekk jaraw lezzjoni imma mbagħad jaraw il-competition, l-event tal-competition meta tara żżar tisuq dak il-mod. Bellezza. Il-competition support. Għamlu competitions ta' żaru kol. Bil-moturi elettriċi? Il-moturi tal-iskola jibqgħu moturi tal-iskola. Il-kompetizzjoni jsiru meta jkollhom il-moturi tagħhom. Li dak il-każ ikunu moturi normali. U jkunu telawis u dak il-pass. Mhux hekk le mela. Isma' ntuhom il-go ahead il-pejs ngħidu isma' investew fil-moturi tagħhom, qegħdin secure biex jagħmlu l-event u jmorru fil-kategorija tagħhom fimt bil-ħin limitat ma jkunux isuqu l-istess duration tal-kbar. Ikunu da. Però bil-50cc jisuqu fil-korsa tal-kbar full size. Birroti żgħar daqshekk trenjati u kapaċi jisuqu korsa. Kompetizzjoni bejn it-tfal. Jiena ġieli rajt competitions ta' tfal. Ma nafx darba konniex flimkien rajna xi waħda sqallija. Jista' jkun, però kienet xi ħaġa wow li bajt imbella jiena. Kompetizzjoni sabiħa. Għax huma huma jitlu iktar interessanti. Aħna ovvjament apparti minn hekk il-kompetizzjoni nenfasizzaw għal issir ġo trek. U mbagħad barra mit-trek ikunu best buddies daw jilabu. It-tfal eżempju fil-letterom isuqu dak is-sewqan, saltet jilabu b'xi bil-ġebbel bil-diriġ u tfal letteralment u importanti li jibqa' l-element sportiv.
l-adulti jridu jagħmlu l-parti tagħhom anki mal-parents, il-parents kultant jitfixklu naqriżjed mit-tfal. Allura Kull sport, aħna kull sport nitlu nirregolaw naqra li jibqa' kollox. U jħallu l-nis professional jagħmlu xogħol. Ġieli anke fil-futbol tal-għadi. dik naħseb għar. It-tfal taħija, il-parents jitlu iktar bisfida minn mit-tfal. Ek titlef naħseb li titlef l-element anka tfal. Semmejt il-percentaġġ l-ewwel għatlekilkom 80%. 20% biċċa kbira minnhom jekk taqbad eżempju 15 mbagħad jifdal fajġu. 15% ikunu għax ippuxjaw mill-parents. Forsi ikun parent li ħobb il-moturi u jippretendi jiena sitwazzjoni ġenitur l-istess, jiena ma nobbligax lill-uliedi jagħmlu l-isports li ħobb. Nista' ngħinhom forsi għax għandna faċilitajiet u qiegħed għal-iktar nista' ngħinhom, però kiridu jbidlu jagħmlu dak għas-stadjon. Jien xorta ħan ifollowhom. Xorta nifollowhom. L-aħħar mistoqsija qabel ma naħorġu għall-sponsors. Girls hemm jew boys biss? Għandna girls jew. Għandkom il-girls. Għandna girls. U sabiħ li xtara l-metodu li forsi l-girls huma superjuri fil-boys minn ċertu aspett. Concentration, metodu, pożizzjoni, il-boys iżjed gas down fiżiċi. Il-target tiegħi li nagħmel biżejjed, għandna diġà imma nagħmel biżejjed girls biex nikklassifika kategorija girls. All right, ikunu girls. Dak huwa t-target għax it's fair enough, fimt? Fiżiku ta' boy u fiżiku ta' girl eta beta ikun hemm dik in-naqa' diskrepanza faċli. Casey prepara jagħmel ha? Tefla. Sefin, hemmhekk, sefin. Għal sefin, ġifieri hemmhekk qegħdin. Lesti għal-mutur. Għandi skuża biex nixxi mutur ieħor, mhux għalija. Sponsors, mela. Ħalli nirringrazzjaw Pawlu wara jew issa ħna? Mela nirringrazzjaw wara. Nirringrazzjaw wara. Mela, sponsors, għax ta' kien taqalu zaqqu. Nirringrazzjaw il-Gordon Moto Center li jtina il-post fejn nirrikordjaw dal-podcast. Nirringrazzjaw il-boss, il-Gordon. Sign World tajjeb, illum ippimpjajna naqra iktar is-sign, ġiet tajba l-pukka happy, l-pukka happy and happy. Tajjeb, għandna logo cool, hemmhekk, tajjeb. Il-Homemade Malta li tina għamilna xi coasters fl-aħħar mill-bus li. Dal-bus li lu jaqred bih mill-ewwel programm. Ksibtlu pukka jiena fuq, fottejtulek. X'ismu? Helix. Helix, fottejulek. Issa kolli naħħe xi ħaġa xi ma ġobniex. Thank you lil-Signword. Homemade. Ħanibdew. Jill-ismi. Issa, xinu, 7, 11, 7, 10, 7, 8. Għana, mux Design Factory. Nirringrazzjaw il-Nick. Ejja, li ħa paċenzja bik, tajjeb, għax dejjem iġennek. Iva, Nick għandi bżonn neġennek. Ejja, pukka, li jmiss. Daniel, li għelet niċċerta. 717 Barber Shop li għet il-pieta, il-pieta jiġi. ċej, laqs il-postijiet ċej. L-skate park fej jiġi. L-imsejda. Faċċat tal-skate park jem il-Sur Daniel juħsibna minn kurilla ġabu naqra sewa xaw. Ġabni sura tanis. Għalaw il-filmat tal-bira. Jizastru missi. Go and fun. Mela, go and fun li tana naqra kena bżonnu l-lum iktar mis-soltu. Il-lum biex konna stressjati, biex konna jenin. Eżatt. Bejn l-sponsors li ġej tajjeb, di burgers, ħadna naqra loaded fries kienu tajbin ħafna, pero kellhom dik naqala pero allura xum ħafna iktar. Tajjeb. U di burgers sponsors ġodda li naqdu mat-tim tagħna bħalissa li itina naqra xin naqru. Mela. Tina ta' xogħol ħana jkollna bżonn niklu xi ħaġa. Mhux hekk. Ringrazzjaw il-Dwayne li daħal fil-ġerni li qed nagħmlu. Tajjeb ħafna. Nirringrazzjaw il-Pol tal-li kien magħna. Ħlejni l xisija għanzu nofs minn ħajtu. Ġeddinna naqa memorja, grazzi lilkom. Għalajtek, namlu xaġa naqalajt naq differenti. U kienet qasira x'naħseb Pawlu kellha. Isma' dejjem l-istess problema, ħana dak it-tip isma'.
ilu jisifer najlek bil-mappa, għat jispiega, jirrakkontanna s-safar kollu naħseb ridna xi podcast xi 3 sigħat. Minimum, ġas fuq dak is-suġġett. Tajjeb. U ma illum ifukajna naqra fuq is-settur ġovanili li jesu ma tantx nippuxjaw. Tajjeb in-nies ikunu informati, li jesistu affarijiet. Eżatt. Forsi minn dal-programm jitqaqlu iktar tfal. Jizdudu li l-problemi. Mela, iġennu iktar. Dik tajnek biex tkun iktar kalm u titrejnja lilek innifsek. Pero mit-tfal titallem ukoll. Dejjem. Titallem ukoll. Dejjem titallem. Sa minn dak studenta daqt, tifla ta' Niprovaw, ma illum il-ġurnata hemm wisħesil u balli u hekk u hekk. Jena ma niddejjaq xejn, jien ma niddejjaq xejn. Laqas xejn, veri. Forsi, jew le. Le, isma' bajker ukoll, Żgur, ma tek bajker ukoll. mhux problema. Dak il Sa nitkellmu għadi. Grazzi Paul tal-li tqajt magħna. Thank you, Gilko. Iktar il-Pawlu xi Tajjeb. ftit. Jisibna fuq iktar il-Pawlu u għandu xofri. Tajjeb, Narawkom ġimgħatej oħra mal-guest li miss. Ciao, ciao. Grazzi tas-support dejjem. Ija, thank you. Ciao.